Lodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu mana dolodu l-lun it-tlieta 26 u 25 ta' April tajjeb u nirringrazzjawkom tal-li l-biraħ ukoll kontu preżenti għall-laqa li għamilna likom il-ġenituri bir-preparazzjoni għal dina l-għażla li jintom se tagħmlu dolodu. Dik il-laqa l-biraħ iltqajtu wkoll mal-kapajiet tal-iskejjel li wkoll kelkom l-opportunità li taqgħu magħhom fl-Open Days. U wara spjegajnilkom ukoll kif se jimxi il-proċess tagħna tal-lum. Niskużaw irwieħna li qed nibdew ftit mumenti tard, però issa nistgħu nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna magħkom fejn intom se tagħmlu l-għażla għat-tfal tagħkom skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla. Nibdew billi l-ewwel nitolbu ftit flimkien u mbagħad nagħtu bidu għat-telefonati. Infakkarkom mill-ewwel li din it-trasmissjoni sakemm tassilkom fid-djar tagħkom jgħaddu ftit tal-minuti, mhijiex istantanja. Għalhekk ħafna drabi meta qed inċemplulkom intom fuq id-dar tagħkom tkunu għadkom ittisimgħu l-għażliet li jagħmlu l-ġenituri ta' qabilkom. Però toqgħodux tistennew aqbdu mill-ewwel u wieġbuna u kelmuna tajjeb għaliex tistennewx li niġu up to date il-video dak li qed taraw jiġi up to date mat-telefonata tagħkom għaliex din hija xi ħaġa teknika dejjem jgħaddu ftit tal-minuti 2 jew 3 sakemm tasal it-trasmissjoni għandkom. Issa nibdew billi nitolbu ftit flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu Amen. Illum hija l-festa ta' San Mark, wieħed mill-Evanġelisti li tagħna l-istorja tiegħu, l-memorja tiegħu tal-esperjenza ta' Ġesu, ħajja ta' Ġesu Kristu, speċjalment dawn il-ġranet tal-lajt fejn aħna ftakarna mhux biss fil-mewt ta' Ġesu manka fil-qawmin tiegħu, fid-deriet tiegħu l-apostli u fil-kuraġġ li huwa tom meta bagħat l-Ispiritu Santu sabiex ikomplu l-missjoni tiegħu. Aħna bħala nies li nemmnu f'dan il-misteru hekk tant sabiħ tal-imħabba tal-għalina u tal din il-missjoni li huwa anka tagħlina sabiex aħna nkomplu nmostlu l-messaġġ tiegħu. Nitolbu s-sitna Marija li wkoll kienet preżenti mal-Apostli, nitolbuha għal dawn it-tfal tagħkom li llum qegħdin jikbru, jitfarfru, nitolbu għall edukaturi tagħhom, għalikom ukoll il-ġenituri li tant tħobbuhom u tieħdu ħsiebhom u għalina lkoll u għad-dinja kollha. Nitolbu ftit flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Sitna Marija itlob għalina, fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Allura għandna wkoll il-Fader Mark magħna li jagħti jagħmel it-telefonati u naħseb lilu dawk kollha li jġibu l-isem ta' Mark nistgħu nawgurawlhom il-festa tajba tajjeb. Aħna mill-istudju diġà bdew it-telefonati tajjeb u diġà saret l-ewwel telefonata nfakkar kif spjegajna l-bieraħ li aħna nagħmlulkom żewġ telefonati tajjeb. L-ewwel telefonata li tkun bi preparazzjoni fejn diġà tkunu tistgħu mhux biss tgħidulna x'inhi l-għażla tagħkom imma jekk ikolkom xi mistoqsija u xi kjarifika tistgħu tagħmluha dak il-ħin u mbagħad għandna l-ewwel telefonata ġew. Yes, għandna l-mamma ta' Jake Muscat, l-għodwa tajba Bonġu. Savio College, grazzi Signora. Grazzi, il-mamma ta' Jake Muscat. Tamlinna l-ewwel għażla u dik kienet l-ewwel telefonata li ħadna ġewwa l-istudio issa kif ittaraw ukoll il-dettalji fuq l-screens tagħkom kemm għandna postijiet kull skola u anka l-lista ta' tfal li ħajamlu l-għażliet skont l-ordni tal-polza tal-għażla. Palissa din inċemplu lill-mamma ta' Alex Karwana sabiex hija tgħidilna wkoll l-għażla tagħha. Yes, l-għodwa tajba Sinjura. Grazzi. Li ma' skola tagħżel għat-tifel? Savio College, grazzi Sinjura, grazzi. Lilek ukoll, grazzi. Savio College għal Alex Karwana u s-sanaddu għat-tielet għażla. Tajjeb, nfakkar li bdejna b'dawn il-postijiet għal kull skola, fl-ewwel post għal De La Salle għandna 12 post, għal St. Albert the Great għandna 10 postijiet. Yes, l-għodwa tajba Sinjura. Bonġu, għal Kyle l-għażla tiegħek. Savio College, grazzi Sinjura. Grazzi.
dik kienet it-tielet għażla li kellna dolodu u issa tinċemplu lil mamma ta' Mattias Zammit, ħannaraw x'inhi l-għażla tagħha. Kont qed ngħidilkom x'inhuma l-postijiet li għandna skola li intom qed taraw ukoll fuq l-iskreens tagħkom. Sena Luigi għandna 25 post. Santu Stin li ma jidhirx fuq l-iskreens tagħkom m'għandna l-ebda post peress li t-tfal tiegħu jitilgħu mill-primarja għas-sekondarja. Mbagħad għandna St. Dominic Savio College ġew Haddingli. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Zammit. St. Aloysius, grazzi Sinjura. Grazzi. San Luigi u St. Aloysius għal Mattias Zammit u issa ngħaddu għal mamata Zeg Zammit Kordi. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, morning. Zach. Lima skola. San Luigi, grazie Signora, grazie. Għadli Signora. Sewa. Iva, tapplika bil-kriterju tal-aħwa, Signora. Okay, thank you, bye-bye. Yes, għal Zach, dak kienet l-għażla tal-mama tiegħu, għal Zeg Zammit Kordina u s-sanaddu għal Andrej Sammut. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Hello, Signora. Yes, għal Andrej. Savio College, grazie Signora, grazie, Savio College, għal Andrej Sammut wasalna fis-sitt-għażla. Issa jmiss il-mama ta' Aiden Zammit fis-7 post, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-mama ta' Aiden Zammit jew tal-ġenituri tiegħu, nimmaġina l-lun it-tfal f'din l-età ġiġa wkoll ikollhom is-sej tagħhom għalhekk isir forsi daqsxejn ta' diskussjoni bejnietkom u dak li jkun jiddeċiedi li ma' skola ħajibda jattendi t-tifel. Kont qed ngħidilkom ukoll. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Aiden. St. Aloysius, San Luigi, grazie Signora. U issa tinċemplu l-mama ta' Kane Mallija fit-8 post u jiena nkun hekk imlejt l-ewwel paġna minn 24 paġna. Għandna daqsxejn ta' maratona l-lum sakemm il-lestu da. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu. Għal Kane li ma' skola. Savio College, grazie Signora, grazie Savio College. Issa ngħaddi din l-ewwel paġna lill-notar Robert Aquilina li jħossib li jiċċekkja li l-lista li għandi jien taqbel mal-lista li għandu u wkoll tisegwi l-għażliet tagħkom billi qed jisma' l-għażliet li intom tagħmlu u jirrekordjhom fuq il-lista li għandu u mbagħad iqabbilhom ma' dik li nkun tajtu jiena. Mbagħad il-lista mill-ewwel tgħaddi għal mejda oħra fejn hemmhekk jiġu kkupjati l-għażliet tagħkom skola sabiex inżommu rekord ta' kif imtlew l-iskejjel wara kif imtliet skola bil-studenti tajjeb inżommu rekord immedjat. U mbagħad minn hemmhekk il-lista tgħaddi għal fuq mejda oħra fejn għandna l-Sinjura Amelia Kallejja li qiegħda ddaħħal l-għażliet tagħkom fuq id-database tagħna mill-ewwel sabiex aħna nkunu nistgħu wara li nlestu minn hawnhekk minn ġol istudio meta nerġgħu lura lejn l-offiċċji tagħna. L-għodwa tajba, Signora. Grazie. St. Michael, grazie Signora, grazie St. Michael. Għal Isaac Bonnici. U issa ngħaddu għal Nathan Aquilina. Tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Nathan. Savio College, grazie Signora, grazie. U se ngħaddu għal mama ta' Samir Kassar, ħanaraw se tkun l-għażla għal Samir. Kont qed ngħidilkom li la darba aħna lestu hawnhekk minn ġol istudio għadin għand il-Wi Studio nirringrazzjawhom ħafna talli kull sena jilqawna, kienu żviluppaw ukoll din il-grafika li qed taraw intom fuq l-iskreens tagħkom, grafika li iżomm il-kulħadd up to date. L-għodwa tajba, Signora. Hello għal Samir. Lima skola.
St. Michael, grazzi Sinjura. Thank you, lilek ukoll il-ġurnata tajba. Kienu żviluppaw din il-grafika. Jekku l-odwa tajba, Sinjura. Yes, għal-ġejk. Savio College Haddingli. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Savio, ekku, u mixin, wasalna fin-numru 13, għanna l-Zek Merċi Abons, għanna raw il-mamma tijaw s-satazel. Unkunu nistaw nkomplu b'dan il-proċess. Kontit nirringrazzja l-Wii Studio li kienu żviluppaw din il-grafika li tispjega b'mod ċar ħafna u żommkom up-to-date kontinwament kemm minnaħa kemm għandna postijiet kull skola u anke min imissu tajjeb taraw li l-ismijiet ta' tfal jitilgħu il fuq hekk kif huma jagħmlu l-għażla tagħhom, anke tiġi il-logo tal-iskola ma' ġenb l-isem. Bonġu ser l-odwa tajba għal Zek. Savio College. Grazzi, Signor, grazzi. Għanna zluħra għal Zek u sanaddu għal Jaden Cilia Silvio. Għanna raw xie tkun l-għazla tal-ġenituri tijaw. U danna. Għanna nitkellmu ftit fuq il-grafika li tispiega dak li kun qiegħed jiġri kontinwament u żomm il-kulħadd up to date mhix xi ħaġa statika li ma tiċċaqlaqx. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Jaden Savio College għal Jaden Cilia Silvio, ekku. U nirringrazzjaw is-Sinjura tal-għażla tagħhom u issa ngħaddu għal dak li għad fil-15 il-post għandna lil Joseph Zammit. Tinċemplu l-mamma tiegħu sabiex tgħidilna x'inhi hija l-għażla tagħhom. U nfakkarkom ukoll li fuq in-numru f'każ Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Joseph Zammit, Savio College Dingli. Grazzi, Sinjura. Grazzi, għal Savio College għal Joseph Zammit u issa ngħaddu għal Shestin Tonna fil-numru 16, naraw sa tkun l-għażla tal-mama tiegħu. Ekku nfakkar ukoll li f'każ ta' bżonn tistgħu iċċemplu wkoll l-iktar informati tistgħu iċċemplu fuq in-number leader fuq l-iskrin tagħkom. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura, li ma' skola tagħżel għal Shestin. Savio College. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ekku. B'dika l-għażla jena spiċċajt it-tieni paġna ngħaddiha lin-notar sabiex huwa jċekkja li naqblu fil-għażliet tagħkom li aħna minna li intom għamiltu pjuttost u li jiena ktibt fuq il-lista li għandi hawnhekk fuq l-iskrivanija. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Xiberras. Bonġu, Arluka. Saint Aloysius. Grazzi, Sinjura. Grazzi ħafna, napprezzaw ħafna li edin twieġbu mill-ewwel it-telefonati tagħna u tieħdu paċenzja bina li ripetutament nerġgħu nsaqsukom l-istess affarijiet. Lekku l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Sinjura Meli, naħseb tlifna l-linja minn ix-ċert. Sinjura Meli. Yes, intilfet il-linja ma jimpurtax nerġgħu nċemplula. Kontit ngħidilkom naħseb I spoke too soon kif jgħidu l-Ingliżi. Ringrazzjawkom ħafna tar-ritmu tajjeb li qegħdin mixjin bih. Intom qegħdin tkunu tistennew it-telefonati tagħna x'nagħmlulkom iktar minn waħda u nirrepetu l-istess mistoqsijiet. U hekk nżommu ċertu records u nżommu kollox up to date. Naħseb kulħadd jirrealizza li f'din il-proċess laqqas nistgħu naffordjaw li nagħmlu żball wieħed. Għandna kemm għandna applikazzjonijiet u aħna llum għandna 188 applikazzjoni. Sewwa ma nistgħux nagħmlu żball wieħed għax nifhmu li tkun problema għal kulħadd. Allura l-kooperazzjoni ta' kulħadd tot ħafna u nkunu nistgħu immexxu, però mingħajr barra li mmexxu b'mod għaqli u tajjeb u korrett immexxu b'ċertu veloċità x'inkella ndumu, kulħadd jgħajja u ma naslux tajjeb jew naslu tard ħafna nitfarku bil-Malti. Allura l-kooperazzjoni tagħkom u li tieħdu
Yes, l-odwa tajba, Signora Meli. Ma jimpurtax, Signora, ma jimpurtax. Għal Daniel li ma għazla ta' skola, Savio College. Grazie, Signora, ringrazzjaw. Grazie, grazie. Grazie. Kultant xi ħiġ żgħira jkollna wkoll. Yes. Għandna l-Sinjur Xkembri fuq il-linja. Is-Sinjura Xkembri għal ġejk, Signora. Savio College. Grazie, Signora. Good day. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Ekku għanna l-ġejk Xkembri fil-numru 19 għal Savio College, istanaddu għal dak li għad fl-20 post, Leighton Galdes, għannarawx l-għazla ta' skola sta' tkun għalih, u dana. Mil-passat aħna nikkalkulaw li jisu bejwieħed u ieħor kult applikazzjoni. Yes, l-odwa tajba, Signora Galdes, bonġual, yes. Savio College, grazie Signora, grazie, grazie, bye-bye. Ekku Savio College għal Leighton Galdes u sanajdu għal Mike Grek. Kontit najdu l-kom li aħna nikkalkulaw li jisu bejwet u kull applikazzjoni, kull għazla ta'kom teħdinna mal-minuta. Ovvjament minn xuħu tiħdunna inqas u oħrajn jihdunna ftit iktar, ikunu ftit iktar komplikati u konna xieħiċ. Ekku l-odwa tajba, Signora Grek. Bonġu, għal Savio College. Grazie, Signora. Grazie, grazie. Thank you. Savio għal Mike Grek u sanaddu għal Noah De Manuele tajjeb il-numru 22 u nimxu tajjeb dan il-proċess. Ftit ilu kont ngħidilkom kemm għandna postijiet kull skola, ovvjament xi skejjel diġà bdew jimtlew u taraw l-updates tagħhom fuq l-screens tagħkom. St. Elias College ġewwa Santa Venera għandna 41 post. Yes, għal Noah, Signora, l-odwa tajba. Yes, skola. Savio College. Grazie, Signora. Grazie. Grazie, grazie. Savio College għal Noah De Manuele u sanaddu għal dak li għad fit-23 post għanna lil James Grek bin numru M2121. L-odwa tajba, Signora, għal James, Savio College. Grazie ħafna, grazie l-ġurnata tajba. U issa naddu għal Ezekiel Udo Ċukwo, naraw sa nazla tkun tal-ġenituri tiegħu għalli ma skola sa jibda jattendi mis-sena d-dieħla. Kontit ngħidilkom ukoll il-postijiet kemm kellna fil-bidu għal St. Michael kellna 48, però ġiġa dak in-numru naqas għaliex xi ġenituri diġà għażlu wkoll l-iskola ta' St. Michael. Fil-lista tiegħi għandna wkoll imniżla St. Paul's Missionary College ir-Rabat, però bħal ma huwa Santuisti. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu għal Ezekiel, li ma skola. St. Aloysius, grazie Signora, grazie, grazie, good day, good day. Ecco, St. Aloysius, jon sana Luigi għal-Ezekiel, u għak jien imlejt it-tielet paġna. Sewa, unaddija l-notar, u sanaddu għal-raba paġna, u l-ewwel wieħed huwa Luka Karwana, bin-numru 25, u ħannaraw x'tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-odwa tajba, Signora. Bonġu, għal Luka, Savio College. Grazie, Signora. Grazie, good day, good day, good day. Għal Noah Muscat, tinċemplu l-mamma tiegħu, se naraw sa tkun l-għażla tagħhom. Kont ngħidilkom li bħal Santuistin il-St. Paul's Missionary College ukoll għandu l-primarja tiegħu u għalhekk it-tfal l-klassijiet ta' sekondarja jimtlew bit-tfal li jkunu tilgħajn mill-primarja. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu. Savio College Dingley, għal Noah Muscat. Grazie, Signora. Napprezzaw ta' grazie. Ekku, sanaddu għal numru 27 għanna l-din Spiteri, għanna rosa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. U bħal St. Paul's Missionary College u bħal Santuistin għanna wkoll is-seminarju.
Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Aldin. Savio Koloċ. Grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzaw, grazzi. U issa naddu għal dak li għat fit-28 post għanna l-Xavier Ellul. Tajjeb għanna rosta tkun lazla tal-ġenituri tijaw. Dawn it-tlet skejjel mela għandhom il-primarja u jimlew il-klassijiet tagħhom kollha bil-tfal li huma fil-primarja. Sintendi għanna l-Della Sal, St. Albert, San Luigi u Stella Maris ukoll għandhom l-iskola primarja tagħhom, però jkollhom xi klassi oħra fil-sekondarja u allura jkollhom ftit postijiet vojta li huma wkoll joffru biex jimtlew b'dina s-sistema tajjeb. Mbagħad għandna tliet skejjel li m'għandhomx primarja tagħhom u Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Għal Xavier. Savio, grazie Signora, grazie, napprezzaw. Thank you, senaddu għal Jean Mikallef, fil-numru 29. Yes, Lodwa tajba, Signora. Għal Jean Savio College, grazie Signora, grazie. U senaddu għal Aiden Farrugia, fil-numru 30. Tajab, ħanna raw sa tkun l-għazla tal-mamma tijaw. Kontadniet najdilkom fuq l-iskejjel, un-bat fl-axħar għanna u koll l-skola għal-kulleġġ ta' Stella Maris ġewwa Gżira li t-joffrinna u koll 17 il-post. Kif għattilkom dan u koll għandu l-primarja tijaw għalek il-maġġoranza tal-klassijiet jimtlew bit-tfal li jkunu telaw mill-primarja. Bonġu, Sinjura, l-għodwa tajba. Hello, bonġu għal-Aiden. Savio, grazie Signora, grazie, napprezzaw. U issa naddu għal Denzel Kutajja li tinċemplu l-mama tijaw, tajjeb, u ħanna raw sa tkun l-għażla tal-dawn il-ġenituri. Melek tajna ħarsa lejn l-iskejjel u l-postijiet li kellhom offruti illum inizjalment. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Savia College għal Denzel. Grazie, Signora. Grazie, l-għodwa tajba. Ekku dal-waqt wasalna biex nimlew paġna oħra, se tinċemplu l-mama ta' Jan Karwana fit-32 post, u se naraw se tkun l-għażla ta' Savio College. Grazie. L-għodwa tajba, Signora, għal Jan Savio College, l-għodwa tajba, Signora, grazie. Hekkim lejna u koll il-raba paġna naddija l-notar biex jiċċekkja li taqbel ma tiegħu u naddu għal 5 paġna fuq net għandna fin-numru 33 lil Daniel Polidano qed inċemplu lil mamma tiegħu sabiex tinfurmana. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Daniel Savio College Dingli. Nirringrazzjawk, Sinjura, grazzi ħafna tal-kooperazzjoni tiegħek. U issa din inċemplu l-mamma ta' Nathan Jones Samut fin-numru 34, ħanna raw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nkunu nistgħu nkomplu b'dan il-proċess. Dejjem nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni u disponibilità tagħkom biex tieħdu daw it-telefonati. L-għodwa tajba, Sinjura. Sana Luigi, all right, Sinjura, grazzi. U issa naddu kol għal-mama ta' Zek Mikallef u naraw sa tkun l-għażla tal-mama ta' Zek u tal-ġenituri insomma u forsi anke tat-tifel fejn jibda jattendi s-sena d-dieħla Zek. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Zek. Savio College, grazzi Sinjura, napprezzaw. Thank you, bye-bye, bonġu. Mela, Savio College għal Zek Mikallef u issa din inċemplu l-mama ta' Giorgio Borg fil-numru 36 tajjeb. Bdejna dan il-proċess miexi ġmielu, ħannaraw xħenu, naħseb irkuprajna anka ftit minuti li bdejna tard, bħalissu mal-10 minuta. L-għodwa tajba, Sinjura. Giorgio li ma skola, Signor? St. Michael, grazzi Signora,
Grazzi ħafna napprezzaw. U issa ngħaddu għal Adam Xikluna, ħannaraw l-għażla ta' din il-familja sta tkun wasalna fis-37 post. Kif ngħidilkom il-Kuprajn l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Adam. Savio College. Grazzi, Sinjura, grazzi ħafna napprezzaw. Thank you. Il-Kuprajna anka ftit minuti li bdejna tard tajjeb għaliex issa wasalna fis-37 post u ġifieri għamilna ftit iktar minn minuta kull post tajjeb, kull applikazzjoni, kull għażla tagħkom. Wasalna għand Beppe Aquilina Arena fin-numru 38 ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu u dal-waqt ukoll inkunu mlejna paġna oħra, qed nimla parissa paġna 5 minn 24 paġna li għandi. L-għodwa tajba, Sinjura. Saint Aloysius, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba. Sana Luigi u Saint Aloysius għal Beppe Aquilina Arena. Sana Luigi li jinsab ġewwa Birkirkara. Birat għajna Massur Edwin Ungaro, il-kap tal-iskola sekundarja ta' Sana Luigi. U issa wasalna finnu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Ivan. Which school? Savio College. Thank you. Bye-bye. Savio College għal Ivan Alexander Attard. U issa ngħaddu għal Matteo Brinkat fil-numru 40. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Matteo l-għażla tagħkom. Savio College ħaddingli. Grazzi, Sinjura. Grazzi, u hekk imlejna paġna 5 ukoll. Ngħaddu għal dak li qiegħed fil-41 post. Tajjeb, għandna lil Luca Amato. Naraw sa tkun l-għażla ta' din il-familja u nkomplu b'dan il-proċess. L-iskejjel li intom qegħdin tanżlu minnhom huma Della Sal ġewwa il-Birgu, St. Albert the Great il-Belt Valletta, Sana Luigi ġewwa Birkirkara. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Amato, għal Luca. Savio College. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Savio għal Luca Amato u issa ngħaddu għal Nathan George Bonello fit-42 post ħanaraw x'inhija l-għażla ta' din il-familja. Kont ngħidilkom il-lista tal-iskejjel li għandna, ovvjament għandna l-Savio College li diġà għandna diversi tfal li nkitbu fih ukoll dolodu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Nathan. Savio College għal Nathan, grazzi ħafna. U issa ngħaddu għal Isaac Gallia fit-43 post, ħanaraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Kif għadni mal-kont ngħidilkom il-lista tal-iskejjel għandna St. Elias ġewwa Santa Venera, St. Michael li għad bejn Santa Venera u Ħal Ormi, u mbagħad għandna Stella Mares il-Gżira. Nfakkar ukoll li kif ġa semmejnihom għandna xi iskejjel li diġà m'għandhomx postijiet vojta. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Gallia, għal Isaac. Savio College. Grazzi, Sinjura. Ġurnata tajba. Għadhom kif informawni koll li bdina l-għażla il-kulleġġ ta' Savio College imtela u issa naraw fuq il-screens tagħkom l-ismijiet ta' tfal li se jibdew jattendu dan il-kulleġġ. Tajjeb dawk li intom stess għadkom fattulna dolodu li tixtiequ tibagħtu tfal tagħkom fuq Savio College. Nistennew sakemm tinbidel il-grafika ta' naraw l-ismijiet. Edha fuq wara, orrajt, edha warajja u ħanaqralkom daqsxejn l-ismijiet li għandna. Fl-ewwel post kellna lil Muscat Jake, mbagħad Alex Caruana, Kyle Vassallo, Andrej Sammut, Kane Mallija, Nathan Aquilina, Jake Vella, Zach Merci Abons, Jaden Cilia Silvio, Joseph Zammit, Sheston Tonna, Daniel Meli, Jake Schembri, Leighton Galdes, Mike Grek, Noah De Manuele, Greg James,
Luca Caruana, Noah Muscat, Dean Spiteri, Ellul Xavier, Jean Mikallef, Aiden Farrugia, Denzel Kutajjar, Jan Caruana, Polidano Daniel, Zach Mikallef, Aiden Xikluna, Ivan Alexander Attard, Matteo Brincat, Luca Amato, Nathan George Bonello, Isaac Gallia. Dawk huma tfal li se jibdew jattendu Savio College minn Settembru li ġej u issa aħna nkomplu bil-proċess tal-għażla tagħkom u issa jmiss lill-ġenituri ta' Benjamin Mula fil-44 post sabiex jgħidulna li ma' skola jixtiequ jiktbu lit-tifel tagħhom. Minn dan il-mument ukoll jiskatta, insomma dejjem kien possibbli wkoll li xi ħadd ma jażil skola u forsi jew ma jażel xejn laqas jitqiegħed fuq il-waiting list jew anke ma jażil skola u jitqiegħed fuq il-waiting list. Però nfakru wkoll li aħna nagħtu l-possibilità wkoll li dak li jkun jażel skola u jkun fuq il-waiting list ukoll tajjeb sabiex ma nikkomplikawx ukoll l-affarijiet u s-sitwazzjoni tagħkom indaħlukom f'dilemmi li forsi m'għandniex bżonnhom. Meta inċemplu lil mama ta' Benjamin Mula sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħha. Nfakkar li l-proċess tal-waiting list jinħadem mhux issa. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Benjamin, St. Michael. Grazzi ħafna, Sinjura. Grazzi. Ekku, badna l-mama ta' Benjamin Mula u dana l-għażla tagħhom hija għal St. Michael. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Beppe. St. Michael, grazzi Sinjura St. Michael. U sanaddu għal mamma ta' Jake Kirkhope fis-46 post. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Ħalli nkomplu wkoll b'dan il-proċess. Kont qed ngħidilkom li l-kitba fuq il-waiting list ma ssirx dolodu waqt dan il-proċess tagħna imma aħna nikdbulkom nibatulkom email u meta tirrispondu intom jew billi twieġbu għall-email jew billi tidħlu fuq il-website u timlew il-formola li għandna. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Jake l-għażla tagħkom St. Aloysius, grazzi Sinjura. Grazzi. St. Aloysius għal Jake Kirkhope u sanaddu għal Christian Buġeja fis-47 post, dal-waqt nimlew ukoll is-6 paġna u nkunu għamilna pratikament kwart tal-paġni li għandna għal xogħol tagħna dolodu. Kont qed ngħidilkom li l-għażla d-deċiżjoni tagħkom li tinkitbu fuq il-waiting list ma ssirx dolodu imma ssir iktar il-qudiem la darba aħna nikbulkom email u nagħtukom id-dettalji fiha tajjeb. Nfakkar ukoll li l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Christian. Stella Maris Gżira, grazzi Sinjura, grazzi napprezzaw. Stella Maris Gżira, Christian Buġeja. U issa ngħaddu għal Semi Akartal fin-numru 48. Yes, bonġu Sinjura għal Sami. St. Michael, thank you Sinjura. Thank you. St. Michael u hekk imlejna paġna 6 u ngħaddija lin-notar sabiex iqabbilha ma' tiegħu u issa ngħaddu fal-post numru 49 li jinsab fuq fil-paġna 7. Għanna l-Daniel Cardona tinċemplu l-mama tiegħu propju bħalissa tajjeb. Nfakkar li aħna wkoll, yes, l-għodwa tajba Sinjura għal Daniel. St. Michael għal Daniele, grazzi Sinjura, grazzi nawgurakom. St. Michael għal Daniele Cardona u sanaddu għal Gianni Cilia fin-numru 50. Tajjeb, dwar il-waiting list aħna kif wara jgħaddi ftit ta' żmien nippubblikaw ukoll il-waiting list fuq il-website tagħna. Yes, l-għodwa tajba Sinjura Cilia għal Gianni li ma' skola. St. Aloysius, grazzi Sinjura, grazzi, napprezzaw. Ekku għanna l-oħra
U issa ngħaddu għal mama ta' Paul Busuttil fin-numru 51. Ħanaraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Po St. Aloysius. Grazzi, Sinjura. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Sana Luigi għal Paul Busuttil. U issa ngħaddu għal Jake Hadley fil-numru 52. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Kont ngħidilkom li l-lista tal-waiting list ftit ta' snin la bdejna nippubblikawha wkoll fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li qiegħda fil-website knisja.mt. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Michael għal-ġej, kuxek. Għal-ġej Hadley għal St. Michael School. Grazzi ħafna, Sinjura. Napprezzaw, grazzi. St. Michael għal-ġej Hadley. U sanaddu għal Jan Kakija fin-numru 53. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Ekku bħalma għandna ħafna trasparenza f'dan il-proċess li għaddejjin minnu bħalissa, anka dwar il-waiting list intellaw lista kulħadd wara xulxin skont in-numru jew ta' quddiem ikunu skont il-kriterji. L-għodwa tajba, Sinjura Kakija. St. Aloysius Aljan, grazzi, Sinjura. Grazzi l-ġurnata tajba. Ekku Sana Luigi, u St. Aloysius, jew Birkirkar Aljan Kakija. U issa ngħaddu għal Craig De Giorgio. Bonġu, Sinjura. Bonġu għal Craig. Sana Luigi, grazzi, Sinjura, napprezzaw. Good day. U issa ngħaddu għal Jaden Karwana fin-numru 55. Naraw x'inhi l-għażla tagħkom. U dan. Mela kont ngħidilkom li l-lista tal-waiting list ukoll tiġi pubblikata u tkunu tistgħu taraw l-itfal li qegħdin jistennew li talbu li jqogħdu fuq il-waiting list li ma skejjel jippreferu u tkun organizzata ta' quddiem daw skont il-kriterji sewwa skont il-ġerarkija tal-kriterji u mbagħad skont il-riżultat tal-polza tajjeb wieħed wara li ieħor jitniżlu taħt xulxin. Ovvjament, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Jaden li ma skola St. Michael, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzaw. St. Michael għal Jaden Karwana u s-senaddu għal Christian Mitzi fin-numru 56 u l-aħħar wieħed li għandi f'din il-paġna 7 minn 24 paġna. L-għodwa tajba, Mr. Mitzi, għal Christian St. Aloysius. Grazzi, sir, napprezzaw, thank you. Grazzi. Sana Luigi għal Christian Mitzi u sanaddu għal paġna 8 għanna l-Ronan Gauci qudiem ta' din il-paġna fin-numru 57. Dan id-intom it-taraw ukoll fuq l-screens tagħkom tajjeb u nimxu pass. U bħalma l-affarijiet jiċċaqalqu hawnhekk u jiċċaqalqu dejjem anke fil-ħajjiet tagħna. L-għodwa tajba, Sinjura Gauci. Bonġu għal Ronan l-għażla tagħkom. De la Sal għal Ronan Gauci. Grazzi, napprezzaw. Nawgurawkom. Ekku għandna lil Ronan Gauci u issa ngħaddu għal Daniel Frendo li għad fin-numru 58. Li l-għodwa tajba, Sinjura. St. Michael għal Daniel. Thank you, Sinjura. Thank you very much. Yes, issa tinċemplu l-mamma ta' Zijad Ela Femeli, ħannaraw xin l-għażla ta' dawn il-ġenituri u ekku mixin pass. Dejjem nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni u tinżommu ritmu tajjeb ħafna u il-proċess miexi il-qoddim ġmielu. Ringrazzjaw ukoll il-dawk li qegħdin lejn l-aħħar u bil-paċenzja jkunu qegħdin jistennew sakemm jażlu l-għażla tagħhom. Tajjeb. Kont ngħidilkom mela li mhux biss nippubblikawha din l-lista tal-waiting list, imma minn żmien għal ieħor naġġornawha wkoll tajjeb, kultant jibqgħu dieħlin xi għażliet tagħkom u allura nniżluhom ukoll fuq din il-lista
u tiġi aġġornata. Intom dejjem tkunu tistgħu issegwu fl-imma post kemm huma ċ-ċansijiet x'possibilitajiet hemm li t-tifel tagħkom immur f'xi skola minn dak li intom tippreferu tajjeb. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Ziad, li ma skola? St. Michael, grazzi Sinjura. Grazzi, thank you. St. Michael għal Ziad Elafi Meli u issa ngħaddu għal Jake Vassallo. Yes, l-odwa tajba Sinjura. Bonġu għal Jake. St. Michael, grazzi Sinjura, grazzi, napprezza. Hekk kienet l-għażla tal-mamma ta' Jake Vassallo u issa ngħaddu għal Zach Muscat fil-61 post. Kieku nimxu bir-rata ta' wieħed kull minuta, suppost għaddit sija, ma naħseb ma aħna kull maddew issa kważi 40 minuta, mhux mindu li bdejna ftit tard ukoll, ġifieri nagħmlu ħafna aktar aħjar minn wieħed fil-minuta. Tajjeb, l-odwa tajba ser għal Zach. Bonġu għal Zach li mija l-għażla tagħkom. St. Michael, nirringrazzjawk sir, thank you, l-odwa tajba. St. Michael għal Zach Muscat. U issa ngħaddu għal Jack Xikluna fin-numru 62. Naraw x'ta tkun l-għażla tal-ġenituri. St. Michael, yes, l-odwa tajba, Sinjura. Tlifna l-linja. Hu paċenzja nerġgħu nċemplu lil mamma ta' Jack Xikluna għax naħseb waqgħet il-linja. U wasalna fit-numru 62 u jinbaqa' li tnejn oħra fuq din il-paġna, paġna 8 minn 24. Ifisser li nkunu għamilna terz tal-għażliet li għandna għalina dolodu. Tajjeb, nippruvaw nerġgħu naqbdu lil mamma ta' Yes, l-odwa tajba, Sinjura. St. Michael għal Jack. Thank you, Sinjura. Thank you. Mela Jack Xikluna għal St. Michael. U mbagħad se ngħaddu għal Matthew Camilleri li għad fit-63 post. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, u nimxu pass. Dejjem nirringrazzjawkom mill-ġdid tal-kooperazzjoni tagħkom. Nfakkar li għandna sa skola li diġà imtliet. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Matthew. Sana Luigi, grazzi Sinjura, grazzi ħafna, grazzi. Ekku Sana Luigi għal Matthew Camilleri, nirringrazzjaw is-Sinjura li ħadet it-telefonata tagħna u issa tinċemplu lil mamma ta' Dejan Pirrone, naraw se tkun l-għażla tagħhom. Kont ngħidilkom li diġà għandna skola li diġà imtliet sewa u issa nkomplu b'dan il-proċess u tinċemplu bħalissa propju lil mamma ta' Dejan Pirrone ħatajdilna l-għażla x'inhi għalihom. Imma skola jixtiequ li jibdew jattendi Dejan Pirrone minn Settembru li ġej. Dan il-proċess ikompli wkoll matul is-sajf. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal St. Aloysius. Grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. L-odwa tajba. U l-ġurnata tajba. Ekku, Sana Luida għal Dejan Pirrone u mlejna paġna 8 ukoll. Ngħaddu għal paġna 9 din għaddi għal in-notar. U issa ngħaddu għal 65 post għandna lil Giuseppe Kamenzuli. Giuseppe Kamenzuli, ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nimxu minn hemmhekk. Nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom u tal-li qegħdin dejjem tieħdu t-telefonati tagħna. Matul is-sajf ikompli dan il-proċess, speċjalment meta joħorġu r-riżultati l-Skola Sports u l-Skola tal-Performing Arts, konna xi tfal li għażlu dan għall-karriri jkunu interessati ħafna fl-isport jew li jkunu atturi jew żeffina jew kantanti sewwa u jagħżlu li jmorru f'dawn l-iskejjel, allura jħalluna xi postijiet vojta
u la darba huma jinformawna aħna mbagħad induru lejn il-waiting list u nsejħu lil min ikun imissu li jkun jixtieq dik l-iskola li xi ħadd ikun ħareġ minnha. Yes, l-għodwa tajba Sur Kaminzuli. Bonġu. Għal Giuseppi. Saint Elias. Yes, grazie signor, grazie. Lilek ukoll ser, grazie. Saint Elias għal Giuseppi Kaminzuli. U issa ngħaddu għal Jake Aġus. Tajjeb li għad fil-66 post, ħanna naraw sa tkun l-għażla tiegħu u nkomplu b'dan il-proċess. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Jake, għal St. Michael, tajjeb. L-għodwa tajba, ok, St. Michael għal Jake Aġus. Nfakkarkom ukoll li intom li għedin is-segwuna li dak li tkun għedin taraw fuq l-screens ikun daqsxejn ġej ftit tard għandkom f'djarkom għax it-teknoloġija tieħu ftit tal-minuti sakemm twassal il-messaġġ mill-istudio għad-djar tagħkom u għalhekk jien meta nkun qed inkellimkom fuq it-telefon. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Kajim. St. Michael, Sinjura, grazzi. L-għodwa tajba. St. Michael għal Kajim Farrugia. Kontit ngħidilkom li meta nkun qed inkellimkom fuq it-telefon, intom tkunu taraw u tisimgħu dak li nkun għad ftit minuti qabel. Toqgħodux tistennew li t-television l-screens tagħkom jiġu aġġornati, wieġbun lili fuq it-telefon. Jidi li ħajbda l-iskola sabiex jinformana mill-ewwel ħalli aħna wkoll neħdu l-passi tagħna u ninformaw lill-ġenituri. L-għodwa tajba, Sinjura Lo. Bonġu għal Kaj. St. Michael għal Kaj. Grazie, Sinjura. Grazie. U sanaddu għal Jake Fenek fin-numru 72. Naraw x'inhi l-għażla tagħhom. U jiena dalwaqt inkun imlejt ukoll paġna 9. Kontit ngħidilkom leħe li dan il-proċess għal dawk li jkunu fuq il-waiting list ikompli wkoll anka fis-sajf. Għaliex jista' jkollna xi kanċellazzjonijiet għal raġuni oħra, u fattilkom waħda minn dawk prinċipali tista' tkun li xi tfal jiddeċidu minħabba l-interessi partikolari tagħhom li jmorru għall-sports, School of Sports jew għall School of Performing Arts, u allura jħallu xi postijiet vojta. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Jake. Sana Luigi għal Jake, nirringrazzjawk, Sinjura. Good day, u għekkim lejna paġna 9 minn 24, għaddi għal-notar, u issa ngħaddu għal paġna 10 u fuq net għandna fil-73 post għandna lil Braden Farrugia, tinċemplu lil mama tiegħu, għandna raw se tkun l-għażla tagħhom u hekk inkomplu b'dan il-proċess. Naħseb issa wasal kważi l-10:09, nimmaġina l-ħin bħalissa huwa ekku l-10:09 neqes 3 minuti. L-għodwa tajba, Sinjura Farrugia. Bonġu għal Braden. St. Michael, grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Michael għal Braden Farrugia. U issa ngħaddu għal Sven Mizzi, sewa fin-numru 74. Ħanaraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Michael għal Sven Mizzi. Grazzi. Prezza, u issa għandna twins, għandna lil Jake u Kyle Branca Leone. Sa naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom. U dawna pers li huma twins imorru fl-istess skola jidħlu flimkien. Wara l-lestu l-Jake u l-Kyle Branca Leone li huma fil-75 post, mbagħad ngħaddu għal Luca Pace, tajjeb, u li huwa fis-76 post. Tinċemplu l-ġenituri ta' Jake u Kyle, ħanraw se tkun. Yes, l-għodwa tajba, ser. Bonġu għal Jake u Kyle. St. Michael, grazzi, ser, napprezzaw. Grazzi.
St. Michael mela għal żewġ twins għal tewmin Kyle u Jake Brancaleone u għamlu l-għażla tal-ġenituri tagħhom hija għal St. Michael. Issa ngħaddu għal Luka Paċ li għad fis-76 post, ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, yes. Bonġu. Għal-Luka, St. Michael, grazzi, Sinjura, grazzi. Ġurnata tajba, Sinjura, grazzi, grazzi, napprezzaw, grazzi. Grazzi ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom. Hija eccellenti, timmexxu tajjeb, ritmu tajjeb ħafna, wasalna fil-77 post u issa din inċemplu lil mamma ta' Gianluigi Mifsud. Ħanaraw sa tkun l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Gianluigi St. Aloysius, grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. U hekk għandna din il-lista l-għażla għal Gianluigi Mifsud għal San Luigi u issa din inċemplu lil mamma ta' James Emanuel Cordina fit-78 post. Ħannaraw sa tkun l-għażla tagħhom dalwaqt ukoll inkunu mlejna paġna 10. Ritmu tajjeb ħafna u nirringrazzjawkom. L-għodwa tajba għal James St. Aloysius, grazzi, Sinjura, grazzi, grazzi. St. Aloysius, San Luigi, għal James Emanuel Cordina u issa ngħaddu għal Xabier Olawi. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. U hekk nkunu mlejna wara din l-għażla li hija tal-79 post, nkunu mlejna paġna oħra, paġna 10. Wara inċemplu lil mamma ta' Jake Michael Casey li tinsab fit-80 post. Nkuntattjaw issa l-ġenituri ta' Xavier, ħannaraw sa tkun hija l-għażla tagħhom. Infakkar ukoll li meta aħna wara dan il-proċess ta' l-għażla. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Tlifna l-linja. Naraw nistgħux nerġgħu naqbdu lis-Sinjura Alawi. Yes, all right, Iva, grazzi. Nerġgħu nċemplu lis-Sinjura Olawi għax waqgħet il-linja u dal-waqt nerġgħu nkomplu b'dan il-proċess. Tajjeb konna qed ngħidu li matul is-sajf ikompli dan il-proċess u aħna issa wara li nerġgħu lura lejn l-uffiċċji tagħna nibdew biex naħdmu kemm biex inkomplu dan il-proċess u nibagħtu email lilkom bid-dettalji li hemm bżonn u Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Xabier Della Sal. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, napprezza, grazzi. Xabier Della Sal, u għekkim lejna paġna 10, u ngħaddu sal-paġna 11. Tinċemplu l-mamma ta' Jack Michael Casey. Ħanaraw sa tkun l-għażla tagħkom. Però nfakkarkom ukoll tieħdu ftit paċenzja bina li aħna barra li għandna dan il-proċess ta' dħul fl-ewwel sena sekondarja għas-subien, għandna ħafna proċessi oħra għaddejjin tajjeb. Konna wkoll l-għażla tal-iskejjel għal dħul fl-ewwel sena sekondarja tal-bniet, bat għandna l-polots tal-ewwel sena primarja, kemm għas-subien u kemm għall-bniet u sintenti anke sessjoni bħal di tal-lum ta' fejn il-ġenituri jagħmlu l-għażla tagħhom. U wara wkoll għandna l-dawk tal-tieni sena kindergarten ukoll subien u bniet żewġ proċessi separati u fl-aħħar ukoll għandna wkoll żewġ proċessi oħra tal-għadħul fl-ewwel sena kindergarten li jitolbu wkoll il-polots u l-għażliet tal-ġenituri. Kif taraw għandna dan ix-xahar kollu aħna ta' mhux April biss, għandna April u Mejju u l-ewwel ftit l-ewwel ġimgħa ta' Ġunju wkoll. L-għodwa tajba, Sinjura. Morning, yes. St. Michael, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. Bye. St. Michael għal Jack Michael Casey u s-sanaddu għal Jamie Azzopardi fil-numru 81. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri.
L-odwa tajba, Sinjura. Sana Luigi, grazzi Sinjura, grazzi, napprezzaw. Sana Luigi għal Jamie Azzopardi u s-sanaddu għal Beppe Gallia fit-82 post ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri tiegħu u nkomplu b'dan il-proċess. Kontit ngħidilkom li kif konna ċans nibatulkom din l-email fej pratikament nitolbukom 3 affarijiet. Waħda ninformawkom bl-għażla li intom għamiltu dolodu, sewa natu nikdbuha wkoll in black and white kif jgħidu bil-miktub u jkollkom l-indikazzjoni tal-għażla li intom għamiltu dolodu. Bagħad nitolbukom l-kooperazzjoni tagħkom li intom se taħdmu mal-iskola għall-edukazzjoni ta' awliedkom sewwa hemm formola dikjarazzjoni li nitolbukom li anke intom tiffirmaw bil-mod li aħna ngħidulkom qabel konna nitolbukom tiffirmawha fiżikament, pers li konna nkunu f'sala u kontu nkunu fl-imkien illum pers li naħdmu ħafna drabi jew bħal dolodu permezz mill-istudios u bit-telefons jew permezz tal-emails, il-proċess biddil nieħdaq xejn sabiex turu l-approvazzjoni tagħkom billi tittikkjaw fil-post indikat fuq il- Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Beppe. Yes. Li ma skola? St. Michael. Grazzi, Sinjura. Oħal ormi, Iva. All right. Thank you, Sinjura. Thank you, bye-bye. St. Michael għal Beppe Gallia. Tajjeb. U s-sanaddu għal Gianluca Brincat. Gianluca Brincat, naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. U dan. Tindikawna mela li intom tapprovaw u tħassa tissapportjaw l-iskola f'dak li hija tagħmel għall-edukazzjoni tat-tifel tagħkom. L-għodwa tajba sur Brincat. Bonġu għal Gianluca. Sana Luigi, grazie sir, napprezza, thank you. Grazie ħafna, napprezzaw. Għanti nċemplu wkoll issa lil Jake Spiteri fl-84 post, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenitur. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Jake. St. Michael, grazzi Sinjura. Grazzi. Mela l-għażla għal Jake Spiteria ta' St. Michael u s-sanaddu għal Jake Camilleri, għanna żewġ Jakes wara xulxin, din il-page fiha 3 Jakes, naħseb isem popolari kien dik is-sena. Insomma għandna Jack u Jake, da xejn differenti minn xulxin. Qed inċemplu lill-mamma ta' Jake Camilleri bin-numru M3560 fil-85 post. Mela f'dina l-email li aħna nibatulkom f'dawn il-ġranet li ġejjin, nitolbukom tindikaw il-kollaborazzjoni tagħkom. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Good morning. Yes, għal Jake. St. Michael. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw, grazzi. Għal Jake Camilleri, l-għażla tal-iskola hija ta' St. Michael u s-sanaddu għal Alex McKay. Fin 86 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Alex. Il-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Alex. St. Aloysius, Sana Luigi Birkirkar għal Alex McKay u grazzi napprezzaw l-għodwa tajba. U naddu sa għal Jeremy Ketkuti fis-87 post l-aħħar wieħed li għandi fuq il-paġna 11 minn 24 paġna. U hekk kif inlestu din l-għażla mbagħad ngħaddu għal Jacob Mansueto li huwa l-ewwel wieħed fuq il-paġna li jmiss. L-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba għal Jeremy li ma skola. St. Michael, grazzi Sinjura, grazzi St. Michael għal Jeremy Ketkuti. Immaġina li l-posti ġewwa St. Michael li timlew mod rapidu. Tajjeb, issa ngħaddu għal Jacob Mansueto kif għattilkom li għad fit-88 post ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu.
Mela fl-email li nbatulkom wara din l-għażla tagħkom ta' dolodu, tinkludi mela l-konsens tagħkom għal kollaborazzjoni mal-iskola, il-ħlas ta' 50 euro għal reġistrazzjoni li jmorru sabiex inħallsu prinċipalment in-nies ħafna xogħol li jsir min-nies li għandna fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, xogħol li jirrikredi attenzjoni kbira ta' checking il-ħin kollu, naraw li kollox huwa sewwa u li nwieġbu anke ħafna drabi telefonati u l-emails tagħkom. Nirringrazzja lill-istaff li jaħdem propju f'dan l-uffiċċju għal dedikazzjoni kbira li huma għandhom. Tajjeb, u bil-ftit ta' kulħadd li jitħallsu l-ispejjeż kollha u nirringrazzjaw lilkom tal-kollaborazzjoni tagħkom. U mbagħad tielet punt li jkollna f'dina l-email ikun dak li għandu x'jaqsam għal min tinteressaħ hija il-waiting list. Jista' jkun li min huwa kuntent bl-għażla li għamel dolodu u m'għandux bżonn li qgħod jinkiteb fuq waiting lists. Imma dawk li forsi jixtiequ jittantaw xortihom u jinkitbu fuq il-waiting list għal xi skola li oħra li huma li jippreferu. L-għodwa tajba, Sinjur, yes, għal Jacob, St. Michael għal Jacob, grazzi sul Mansueto, grazzi. St. Michael għal Jacob Mansueto. U issa ngħaddu għal Andy Colin Pisani fid-89 post. Tajjeb, ħanaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Kont qed ngħidilkom li t-tielet punt ta' din l-email li aħna nibatulkom tkun l-għażla tagħkom biex tindikawna l-min jixtieq xi skola li tippreferu iktar minn dik li intom għażiltu. Fakkar li kif indikajna l-bieraħ tistgħu tindikaw minn skola waħda sa 5, mhux iktar minn 5, tajjeb hemm daqsxejn limitu, ħafna drabi aħna dan għal-limitu ġibnieh mill-esperjenza ma jkunx hemm għalfejn li tindikaw iktar skejjel inutli. 5 huwa biżżejjed, kważi ngħidilkom kważi anke żejjed, imma ma jimpurtax billi jkun hemm xi waħda żejda. Tindikaw minn skola waħda, 2, 3, 4, 5 skont kemm tixtiequ u dan eventwalment jiġu imniżla fid-database tagħna u eventwalment intellaw dan ir-report fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt. Ma nafx hekk hux ta' min forsi neqleb xi ħaġa minn dak li qed ngħid bl-Ingliż għal dawk li forsi ma jsegwux il-Malti u nagħmlu spjegazzjoni tagħhom. Tkun idea tajba. L-bieraħ ukoll din is-sena żidna s-servizz li meta nagħmlu laqat magħkom il-ġenituri nibdew nagħmlu traduzzjoni simultanja għall-Ingliż. Xi ħaġa li xtaqna nagħmlu għas-sena l-oħra, però teknikament ma kienx possibbli. Dis-sena però rranġajna u kienet possibbli teknikament u diġà bdejna l-laqat li kellna magħkom il-ġenituri. L-għodwa tajba, Sinjura, għal-Andy li ma skola St. Michael għal-Andy Colin Pisani u dak kien il-89 post, issa ngħaddu għal dak li għad fid-90 post, kieku bil-minuta kull wieħed ikun għaddew sija u nofs. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Farrugia għal-Joseph St. Michael, grazzi Sinjura, grazzi ħafna, grazzi St. Michael għal Joseph Charles Farrugia, dik hija għażla oħra u issa ngħaddu għal mamma ta' Julian Zammit fil-91 post. Kont qed ngħidilkom li issa wasalna fid-design post kieku għandna bżonn ta' sija u nofs, però fil-fatt għasilna sija u kwart li bdejna dan il-proċess tal-għażla tagħkom. Grazzi għal kollaborazzjoni sħiħa tagħkom u għall-istaff tagħna li jmexxi dan il-proċess u li jċemplulkom b'mod immedjat u intom li tirrispondu mill-ewwel qed naġlu iktar mill-minuta għal kull applikazzjoni. Qed inċemplu issa lil mamma ta' Julian Zammit fil-91 post. Kont qed ngħidilkom li minn din is-sena bdejna noffru wkoll il-traduzzjoni simultanja waqt il-laqat tal-ġenituri. Anka il-rapporti li qed intellaw fuq il-website qed ikunu bil-Malti u bl-Ingliż. Tajjeb qed ikun hemm traduzzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Sinjur. Bonġu, St. Aloysius għal Julian. Grazzi, Ser. Grazzi. Bonġu.
Sana Luigi għal Julian Zammit. U issa ngħaddu għal dak li għad fit-92 post għal Matthew Gambin. Naraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Konna bdejna ftit ta' snin ilu l-għodwa tajba, Sinjura Gambin. Bonġu għal Matthew. Sana Luigi għal Matthew, grazzi Sinjura. Bonġu. Sana Luigi għal Matthew Gambin. U hekk għandna għaż l-oħra u ngħaddu għal dak li għad fit-93 post għandna lil Nicolas Porsenna. Naraw xa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nkomplu b'dan il-proċess. Fil-waqt li r-regolamenti għadħul kienu minn dejjem, l-ewwel darba li għamilnihom dejjem kienu kemm bil-Malti u bl-Ingliż. Yes, good morning, Mrs. Porsenna. Good morning. What is your choice of school for Nicholas? St. Michael's School, St. Michael's School. Grazie, thank you. Good day. St. Michael għal Nicholas Porsenna. U s-sanaddu għal Kieran Camilleri fil-94 post. U propju kien il-kas li kena persuna li hija barranija u ma tużax il-Malti u aħna l-Maltin kapaċi fil-lingwi ħafna u nirrenġaw u nistgħu nitkellmu b'diversi lingwi u nikkomunikaw mal-oħrajn. Nirringrazzjaw l-għodwa tajba Sinjura Camilleri għal Kieran, St. Michael għal Kieran. Grazzi Sinjura, grazzi, napprezzaw St. Michael għal Kieran Camilleri. U issa ngħaddu għal Nathaniel Mikallef li huwa fil-95 post u l-aħħar wieħed li jien għandi fuq din il-paġna 12. Tajjeb, għaddejjem tajjeb dan il-ritmu. U mbagħad ngħaddu għal paġna 13, paġna 12 taħbat il-għodwa tajba Sinjura Mikallef. Bonġu għal Nathaniel. St. Michael għal Nathaniel. Grazzi Sinjura. Grazzi, u hekk warmlejna paġna 12 minn 24 ifisser li propju wasalna skont il-numru tal-paġni fin-nofs ta' dan il-proċess tagħna ta' dolodu. Ilna ftit iktar minn sija, nimmaġina sija u kwart li skont il-ħin stipulat kieku bdejna fid-9:30 eżatt, kieku ilna sija u kwart li għaddejna dan il-proċess. U issa jmissna tinċemplu lil-mama ta' Federico Sammut, wasalna fis-96 post. L-għodwa tajba, Sinjura Sammut. Good morning. Għal Federico, St. Michael School Ormi. Grazzi Sinjura għal Federico Sammut, grazzi ħafna, l-għodwa tajba. Issa tinċemplu lil-mama ta' Daniel Kutajjar li tinsab fis-97 post. Għanna raw xini nazla taħħom. Tajjeb, kontit najdilkom daqxejn fuq il-faċilitajiet li qed noffru li minn dejjem ir-regolamenti ħriġnihom kemm bil-Malti u bl-Ingliż u dal-aħħar żidna wkoll il-fatt li bdejna. L-għodwa tajba Sur Kutajjar. Bonġu għal Daniel. St. Michael, grazzi Sinjur, grazzi. Thank you. St. Michael għal Daniel Kutajjar u sanaddu għal Aiden Merċi għal jgħat fit-98 post. Tajjeb, kontit ngħidilkom li matul dawn l-aħħar snin ħassejna l-bżonnu koll li nittraduċu ħafna mill-informazzjoni li aħna ngħaddu fuq il-website u anka li dawn il-laqat nibdew nipprovdu wkoll il-traduzzjoni simultanja għall-Ingliż. L-għodwa tajba Sinjura għal-Leiden, yes, St. Michael. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U issa ngħaddu għal-mama ta' Liam Zammit li wasalna fid-99 post. Tajjeb, bizna, yes. L-għodwa tajba, Sinjura Zammit. Yes, għal-Liam. St. Michael. St. Michael għal Liam Zammit u s-sanaddu, grazzi Sinjura l-għodwa tajba, ringrazzjaw kun għaddu għal Mattias Bartolo, naraw ġemma Mattija u da propjat
fil-mid post sewa. Nifisser li l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Mattias. St. Michael għal Mattias. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezza ġurnata tajba. Ekk wasalna fil-mid post, ifisser li issa baqanna 88, ġifiri issa għanna inqas minn dawk li għamilna bdejna t-triq tan-nizla u fit-nizla suppost nħaffu iktar. Għanna ħafna drabi meta naqelbu n-nofs nibdew nejje u ndumu ftit iktar allura ma nkomplu b'dan ir-ritmu tan tajjeb u bħalissa din inċemplu l-mamma ta' Nathan Xikluna. Naraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri li għal Nathan li jinsab fil-101 fil-post 101. U dal-wat nkunu nkoll imlejna paġna 13. Ħanaqlef ftit tal-Inglis, forsi nispjegaw ftit tal dawk li qed isegwuna u li ma jsegwux il-Malti. After this transmission, when we go back to our office in the coming days, we will send you an email. And this email will, first of all, confirm the choice of school that you have made this morning. We'll also ask your collaboration, your consent, that you will collaborate with the school that you have chosen. Yes, Lodwa Tajba, Signora. Yes, għal Nathan li ma skola, St. Aloysius, San Luigi. Ekku l-iskola ta' San Luigi għal Nathan Xikluna u b'dika l-għażla l-iskola ta' San Luigi wkoll imtliet ħannaraw li huma tfal li ħajbdew jattendu dina l-iskola mis-sena d-dieħla, naraw il-grafika fuq l-screens minn hawn ftit sekondi oħra. Ekku għandna l-għażla ta' l-istudenti li huma Zammit Mattias, Zammit Cordina Zek, Aiden Zammit, Luka Xiberras, Udoċku Nwad Ezekiel, Jones, Nathan Jones Sammut, Beppe Aquilina Arena, Jake Kirkop, Gianni Cilia, Paul Buzuttil, Jan Kakija, Craig De Giorgio, Christian Mitzi, Matthew Camilleri, Dejan Pirrone, Julian Zammit, Jake Feneg, Gianluigi Mifsud, James Emanuele Cordina, Jamie Azzopardi, Gianluca Brincat, Alex McKay, Julian Zammit, Matthew Gambin u Nathan Xikluna. Dawn it-tfal se jibdew jattendu il-kulleġġ ta' San Luigi ġewwa Birkirkara. Inkomplu bil-proċess tal-għażl. Yes, Lodwa Tajba, Sur Talbot. Good morning for Adam. Della Sal, grazie signor, grazie, same, good day. Della Sal għal Adam Talbot u ekku għandna għażla oħra u s-sanaddu tinċemplu l-mamma ta' Krishna Borċ, għannaraw xin l-għażla ta' dawn il-ġenituri fil-waqt li nimmarka u koll li għanna. Yes, Lodwa Tajba, Sur Borċ. St. Michael, grazie sir, grazie, St. Michael, thank you. St. Michael għal Krishna Borċ u għakim lejna u kol paġna 13 naddija għannutar u naddu għal paġna 14 fil-104 post għanna l-Kajl Buħaġar. Kajl Buħaġar għanna xini l-għazla tal-ġenituri tijaw u komplu b'dina l-proċess tal-għazla. Kont nispiega ftit bl-Inglis u nistaw naħseb inkomplu ftit nispiegaw xieġri wara dina l-għazla li jettamlu intom dolod wara din is-sessjoni li għanna fl-imkien. As I was saying before, in the coming days you will receive an email from us which will confirm the choice of school that you have made this morning. We will ask also your consent for that you will collaborate with the school that you have chosen. Yes, Lodwa Tajba, Signora. Al-Kajl, St. Michael Al-Kajl. Grazie, Signora. Grazie ħafna. Grazie. St. Michael Al-Kajl Buħaġar u sanaddu għal mamma ta' Nathan Attart fin post numru 105. Post numru 105 għal Nathan Attart. As I was saying, you will receive this email where we confirm the choice of school. You will indicate also your consent to collaborate with the school.
Also, we will ask a payment of 50 euros for this registration. Yes, Lodwa Tajba, Signora. Saint Michael al Nathan. Grazie, Signora. Grazie, grazie. Lodwa Tajba, Saint Michael al Nathan u al Elias Buttigieg fil-post 106. Naraw xini l-għażla tagħhom. As I was saying in this email, we will also ask you for the payment of 50 euros, which you can do online using your cards. Lodwa Tajba, Signora. Hello, Al Elias. Saint Michael Al Elias. Thank you. Saint Michael Al Elias Buttigieg u Al Miguel Cardona 107. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Miguel Cardona, and I'll continue explaining what this email will have. As I was saying, you will be asked to make a payment of 50 euros. You can do it online using your card, your bank card. Lodwa Tajba, Signora. Al Miguel li ma skola. Saint Michael, Signora. Grazie, Signora, napprezzaw. Grazie, grazie Saint Michael al Miguel Cardona u għal Kian Galdes fil-numru 108. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri tiegħu. So, yes, in this email, okay, Lodwa Tajba, Signora. Bonġu. Għal Kian, Saint Michael, grazie, Signora, napprezzaw. Grazie. Lilek ukoll, Signora, grazzi. Ekku wasalna fil-post numru 109 u tinċemplu l-mama ta' Jack Nicholas Kutajjer. Naraw xin l-għażla tal-dawn il-ġenituri u jimbaqalet li toħra fuq din il-paġna. As I was saying, this email will invite you also to pay the registration fee, which you can do online. Also, it will Lodwa Tajba, Signora. Yes, for Al-Jack, Saint Michael. Grazie, Signora. Grazie, napprezzaw ta' grazie tal-paċenzja. Il-mamma ta' Jack Nichols Kutajjar u sanaddu għal Jack Wright. Jack Wright fil-numru 110. Dan ifisser li sabiz baqanna 77 post, nimmaġina xi ħaġek. Tajjeb resqin lejn il-tmiem ta' dan il-proċess, mixin b'ritmu tajjeb ħafna u nirringrazzjawkom ħafna tal-kollaborazzjoni ta'kom. As I was explaining, yes, in this email you will be indicated, yes. Yes, Lodwa Tajba, Signora. Bonġu għal Jack, Saint Michael għal Jack. Thank you, Signora, grazzi ħafna. Grazie. U b'dika l-għażla u kol imtliet l-iskola ta' Saint Michael, ħannaraw u kol fuq l-screens il-lista tal-ismijiet ta' tfal li ħajattendu dina l-iskola. Fl-ewwel post għandna l-Isaac Bonnici, mbagħad il-Samir Kassar, il-Giorgio Borch, il-Benjamin Mula, il-Beppe Peresso, Sami Akartal, Daniele Cardona, Jack Headley, Jaden Caruana, Daniel Frendo, Ziad Elafi Meli, Jake Vassallo, Zach Muscat, Jack Shikluna, Jake Ajus, Kaim Farrugia, Nathan Montebello, Xylon Mikallef, Kai Law, Braden Farrugia, Sven Mitzi, Jake Brancaleone, Kyle Brancaleone, Luca Pac, Jack Michael Casey, Beppe Galia, Jake Spiteri, Jake Camilleri, Jeremy Ketkuti, Jacob Mansueto, Andy Colin Pisani, Joseph Charles Farrugia, Nicolas Porsenna, Kiran Camilleri, Nathaniel Mikalle, Federico Sammut, Daniel Kutajjar, Aiden Merċija u Liam Zammit. Dawk huma tfal li mis-Settembru li ġej ħajbdew jattendu l-iskola ta' St. Michael ġewwa Ħal-Qormi u issa ngħaddu għal Mason Bilokka fil-numru 111. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Mason. Tajjeb, u jiena nimmarka li għandna skola oħra mimlija. Issa l-għażla li baqalkom li tistgħu tagħżlu minnha huma jew De La Salle ġewwa il-Birgu, jew
St. Albert il-Belt, sewa, jew nattaw din ukoll, jew St. Elias Santa Venera, jew Stella Maris il-Gżira. Yes, Lodwa tajba, Sinjura, bonġu għal-Mason, Stella Maris, grazzi Sinjura. Grazzi. Stella Maris għal-Mason Bilokka. U senaddu għal dak li għad fil-post 112 fuq il-paġna 15, għaddejt il-paġna 14 l-notar u inkomplu b'dan il-proċess. Issa tinċemplu l-mamma ta' Stephen Camilleri, naraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri. U kontit najt l-ewel li mumma l-għazliet tal-iskejja li jissankom qoddimkom għanna l-Della Sal ġewwa l-Birgu, St. Albert the Great il-Belt, u bat għanna St. Elias Santa Venera u Stella Maris il-Gżira. Sewa dawn huma l-iskejja li għad baqalhom postijiet vaganti. Aħna għanna 180 applikazzjoni dolodu b'kollox niproċessaw wasalna fil-112 ftit risqin lejn it-tmiem ukoll. Ħankompli nispjega ftit bl-Ingliż x'ikun fiha dik l-email li aħna ħanibatulkom f'dawn il-ġranet li ġejjin. As I was explaining in the email that we will send you, the last part will give you the possibility, if you wish to, it's not obligatory, if you wish to be put on the waiting list. The waiting list will be organized according to the admissions criteria and according to the rank order. You will be given the possibility for those who wish to indicate from 1 to 5 schools. You can indicate 1 school, you can indicate 2 schools, 3 schools, 4 schools, and the maximum of 5 schools. From experience, we realize that it's not necessary to indicate more schools. The possibilities will be extremely remote, very improbable, not to say impossible. So 5 schools is more than enough. Okay, I've just been informed that when I read, yes, mela skużawni, għadhom kif informawni mill-istudio li meta qrajt l-ismijiet ta' tfal ta' St. Michael, ma qrajtx il-lista kollha, kellna paġna oħra li kienet għadha ma telgħax fuq l-iskrin, għalhekk se nkomplu naqraw it-tfal, niskużawna forsi lajna xi ftit tal-paniku għal dawk li kienu jistennew li jaraw it-tfal tagħhom u dan. Ħanispjega wkoll bl-Ingliż, I'm sorry to say that when I read the list of the students who have been registered at St. Michael, I did not read the complete list. We had this list that now you are seeing on your screens. Sorry if we caused some anxiety because you thought we had forgotten you. So, mela, ħajkomplu daw it-tfal ukoll ħajkunu wkoll l-iskola St. Michael għandna lil Mattias Bartolo, Chris Krishna Borch, Kyle Bohajar, Nathan Attard, Elias Buttigieg, Miguel Cardona, Kian Galdes, Jack Nichols Kutajjar u Jack Wright. Sewa, kena daw it-tfal ukoll li konna ħalluhom barra u konna naqraw ftit tal-inkwiet ma jaqbilx. Skużawna ta' dan daqsxejn top ċkejken tajjeb, pero xejn gravi. Inkomple. Yes, Lodwa tajba, Sinjura Camilleri. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Stephen Della Sal. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Della Sal għal Stephen Camilleri. U issa nkomplu b'dan il-proċess u għant inċemplu l-mama ta' Logan Parnis. Lodwa tajba, Sinjura, għal Logan. Stella Maris, grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. Stella Maris għal Logan Parnis u għal Kaylin Jace Grek. Naraw xini l-għażla għal Kaylin u tinċemplu l-mama tiegħu. Nkomplu b'dan il-proċess issa nkomplu daqsxejn nispjega bl-Ingliż jkun fiha dik l-email. As I was explaining, we will give you the opportunity to be on the waiting list if you prefer another school instead of the one that you have chosen, or if you prefer also a school that has no vacancies at the moment,
with the possibility that it might have, no, like schools like St. Augustine or Seminary or the St. Paul's Missionary College. Yes, Lodwa Tajba, Signora Grek. St. Elias Al-Kaiden. Grazie Signora, grazie, ġurnata tajba. St. Elias Al-Kaiden u sanaddu għal Benjamin Ellul fil-post 115. Naraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri. Yes, as I was explaining, you will be given the opportunity to indicate a preferred school to be put on the waiting list. And we only use the waiting list if we have cancellations. Obviously, this process of registering students will continue if we have remaining places after this process of today. In the future, we will call those who are on the participation ballot list, those next waiting on the next participation list, and they will be given the opportunity to choose any remaining vacant places, if we do have any. And if we have cancellations, yes, Lord Wattaiba, Signora, Della Sal al Benjamin Allul. Grazie, Signora. Grazie, bye-bye. Mela al Benjamin Allul, Della Sal, College ġewwa Cottonera, u s-sanaddu għal Luke Bartolo, numru 116, u ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, okay, Lodwa tajba, Signora, but no choice. Grazie, Signora, grazie, napprezzaw, grazie. Napprezzaw u koll li anka Signora għal-kem mażlet l-ebda skola. Insomma, hija applikat ukoll bil-kriterji l-oħra wkoll u għalhekk kellha ċans tirreġistra t-tifel tagħha bil-kriterju jew tal-aħwa jew tal-impjegati. U issa qed ngħaddu għal ġenituri ta' Zach Camilleri. Yes, Lodwa tajba, Signora Camilleri. St. Elias għal Zach Camilleri. Thank you, Signora. Thank you. St. Elias għal Zach Camilleri u sanaddu għal Isaac Dalli fil-numru 118. Isaac Dalli 118. Naraw ċini l-għazla tal-ġenituri tiegħu. So as I was saying, you can indicate if you prefer another school, that you can indicate the school and you will be put on the waiting list. The waiting list will be published online. Lord Wattaiba, Signora Talli, Al Isaac, St. Elias. Grazie, Signora. Grazie, napprezzaw. St. Elias, Al Isaac Dalli. U issa naddu għal Mattias Anthony Mallija. Mattias Anthony Mallija. Naraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri. U jina nkun bdina l-għazla nkun imlejtu kol paġna 15. As I was saying, yes, Lord Wattaiba, Signora, Della Sal al-Mat. Grazie, napprezzaw, Signora, grazie. Grazie, good day. Della Sal al-Mattias Anthony Mikallef, u għekkim lejna paġna 15 u naddu għal paġna 16, u l-ewwel wieħed fuq paġna 16 huwa dak bir-rank order numru 120 li huwa Nicolas Piteri Formosa. Tinċemplu l-ġenituri tiegħu ħannaraw x'inhija nażla tagħhom. Tajjeb, fatt li wasalna fil-120 jindika li kieku mxejna bil-minuta kull sija kieku sissa għaddew satejn, imma naħseb jiena din propju l-11 u 7 minuti u 8 minuti issa, pratikament sija u nofs silna, għaxan bdejna ftit minuti tard, ġifri f'9 minuta għamilna 120. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom u tal-li tkunu preparati u tafu x'inhi l-għażla tagħkom u tkunu għamiltu l-homework qabel anka dwar għażliet oħra li setgħu jkunu possibbli. Nirringrazzjaw ukoll l-istaff tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja l-informazzjoni li jgħaddilkom. Grazzi, Signora. Lodwa tajba. Yes, għal Nicolas. Grazie, Signora, grazie. Della Sal. Grazie. Della Sal.
Ekku għanna għazl-oħra u se tinċemplu l-mamma ta' Aiden Buġeja fin-numru 121. Ħannaraw x'inhija l-għażla ta'kom. Dan il-proċess miexi sewwa minn 88 ma' dan ġifieri aħna baqgħna 60 bil-minuta l-wieħed kieku baqgħna sija oħra, forsi nagħmluha fi 3 kwarti. Insomma, forsi nkun ottimista żejjed, insomma, sa sija oħra għandna nkunu lesti. Ringrazzjawkom ħafna li kollha kemm intom weġibtu t-telefonati tagħna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Buġeja. Della Sal Aiden Buġeja, yes, l-għodwa tajba, Sinjura, nirringrazzjawk. Ekku għanna l-oħra għal Della Sal, infakkar li l-iskejjel li jissentom tistaw tażlu minnhom huma Della Sal ġewwa il-Birgu, St. Albert the Great il-Belt Valletta, il-St. Elias Santa Venera u Stella Maris il-Gżira. Fil-waqt li skejjel oħra bħal Sant Augustine, St. Paul's Missionary College il-Rabat, jew Sant'Agata ta' kif kultant huwa magħruf ukoll, u s-seminarju il-Rabat dawn ma kellhomx postijiet vaganti għaliex il-klassijiet li għandhom fis-sekondarja jimtlew bit-tfal li jkunu tilgħin fil-primarja, però kif għadna dejjem jista' jkollna xi vacancies li jinħolqu kif jgħaddi żmien forsi xi ħadd jażel li jmur xi skola oħra bħal speċjalment jkollna xi ftit tfal li jmorru l-iskola tal-isports jew tal-performing arts, allura jinħalqu xi postijiet vaganti. Sintendi wieħed ukoll jrid jagħti attenzjoni li jkollna xi tfal, pereżempju, speċjalment għal daw it-tliet skejjel li jkunu applikaw anke bil-kriterju tal-aħwa jew tal-impjegati prinċipalment u ma jkunux jistgħu kitbu tfal tagħhom hemmhekk għaliex ma kienx hemm postijiet. Allura dawn jiġu offruti jekk inħoloq post vaganti jiġu offruti propju lil dawn in-nies l-ewwel u jekk ikollna iktar minn tifel wieħed bl-istess kriterju għamilna anka polza bejnietom sewwa. Meta konna din nagħmlu l-polozz fil-bidu ta' kull polza ġieli kellna polozz żgħar fej skont il-polza determinat min ikun l-ewwel, it-tieni u t-tielet. Dan huwa jirrigwarda għal dawn l-iskejjel li l-postijiet tagħhom fis-sekondarja diġà huma mimlijin bit-tfal li tilgħin mill-primarja. Għandna wkoll skejjel oħra li għandhom il-primarja però jżidu xi klassi fil-ewwel sena sekondarja u għalhekk joffrulna diversi postijiet u intom stajtu tażlu minnhom u sintendi għandna 3 skejjel ukoll li m'għandhomx primarja tagħhom li huma skejjel sekondarji biss li huma St. Michael Savio College u St. Elias u dawn jimtlew propju bil-proċess għaddejjin minnu bħalissa tajjeb. Dik huwa daqsxejn rendi kont. Infakkar li wara f'dawn il-ġranet li ġejjin aħna nibatulkom email fejn nikkonfermaw din għal-għażla, nistidnukom tagħmlu l-kunsens tagħkom għal kollaborazzjoni mal-iskola, tħallsu il-ħlas tar-reġistrazzjoni u anke nagħtukom il-possibilità li jekk tridu tinkitbu fuq il-waiting list fuq il-lista ta' stennija fejn tindikaw xi skola minn waħda sa 5 li tippreferu iktar minn dik li forsi inktibtu fiha. Dana nagħtu l-possibilità mhux kulħadd huwa obbligat li jimla din il-formula tal-waiting list sewwa ta' skola ta' preferenza, rapport il-qudiem ta' daw l-indikazzjonijiet li intom tatuna ta' daw il-preferenzi li intkom tkunu tixtiequ jiġi ppubblikat fuq il-Knisja fuq il-website knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. F'din il-paġna għandkom issibu id-dettalji kollha ta' dan il-proċess ta' dħul. Nibdew mill-ewwel informazzjoni li ppubblikajna f'Novembru, il-regolamenti, l-ewwel reġistrazzjonijiet li saru tal-aħwa tal-impjegati, anke bl-indikazzjoni qegħdin skola għandna diversi rapporti li jagħtu din l-informazzjoni, iċ-ċirkolari li konna ħriġna wkoll f'Jannar sewwa qabel ma dawk ta' applikanti oħra għamlu l-applikazzjoni tagħhom. Konna ħriġna din l-informazzjoni ta' kemm baqa' postijiet globalment f'kull livell, ġifri fl-ewwel sena sekondarja għal bniet u s-subien, fl-ewwel sena primarja għal bniet u s-subien. Kenna wkoll anke għandna ftit postijiet għal dħul fir-raba' sena għal bniet primarja. Yes, ħankomplu bil-proċess. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Xkembri. Della Sala Niki. Grazzi, Sinjura.
Grazzi, grazzi. Della sala għal Niki Xkembri, warġajna badna il-ritmu, nkomplu bil-telefonati u għanna s-nċemplu l-mamata Xavier Kutajjar fil-post 123. Tajjeb, kontit najdilkom li fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja sibu dawn il-ċirkularijiet li ħriġna f'Jannar u anka l-għodwa tajba, Sinjura Xavier, bonġu Xavier li ma skola, Saint Albert il-Belt. Grazie, Sinjura, grazie, l-għodwa tajba, l-għodwa tajba. U s-sanaddu għal Jaden Alexander Briffa, ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri tijaw, unkomplu b'dan il-proċess. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Jaden, Saint Elias, grazzi Signora, napprezzaw, grazzi auguri, bye-bye. Saint Elias għal Jaden Alexander Briffa u s-saħan ċemplu l-mamata Eli Borg fil-numru 125, ħannaraw xini l-għazla taħħom. Kontet najdilkom xem f'din l-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, ukoll il-listi ta' parteċipazzjoni u l-riżultati tal-polots, kemm il-polza ta' parteċipazzjoni. Yes. L-għodwa tajba, Signora Borg. Good morning, bonġu. Għal Eli, jow Eli, konsanajlek. Eli Borg, yes. Lima skola, Signora? Saint Elias għal Eli. Tajjeb, grazzi Signora, napprezzaw. Tajjeb, nkomplu bil-proċess, nċemplu l-mamata Kejden Vella. Wasalna fil-numru 126, ħanraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri, dal-waqt imlejna u kol paġna 16. Is-Sur Vella li ma' skola għal Kejden. Bonġu. Della sal għal Kejden Vella, grazzi Signor. Grazzi. Tajjeb, ħafna u wasalna dak li għad fil-numru 127. Gianluca Gauci, ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri tijaw. U nkunu mlejna u kol paġna 16. Nimxu pass u nirringrazzjawkom dejjem tal-kooperazzjoni ta'kom. Kontit najdilkom li l-paġna tal-iskejjel tal-Knisja u kol fija l-listi tal-riżultati tal-polots u anka il-filmati tal-proċess l-għodwa tajba, Signora Gauci. Saint Elias għal Gianluca, grazzi Signora. Grazzi. Grazzi jekk imlejna din il-paġna u kol, paġna 16, nadġu għal paġna 17, fejn għanna fl-ewwel fuq netta din il-paġna fil-post 128 għanna l-Matthew Xikluna, tajjeb għanna l-Matthew Xikluna. U barra il-listi tal-riżultati tal-polots hemm ukoll il-filmati. Illum it-teknoloġija tippermettilna biex nagħmlu ħafna affarijiet u naħseb jgħinu ħafna. L-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Matthew, della sala għal Matthew. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Napprezzaw, grazzi, Sinjura. Della sala għal Matthew Xikluna u s-sanaddu għal Liam Paċ fil-numru 129. Naraw sa tkun nazla tal-ġenituri tijaw. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Liam. Yes, li ma skola? Della sal, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela Liam Paċ għal Della sal u brik lazla mill-istudio u tinformawni li anka dan il-kulleġġ ta' Della sal ġewwa l-Burgu imtela wkoll il-postijiet ittieħdu kollha. Issa l-reġija tagħtina l-istekku ta' tfal li għażlu dina l-iskola Della sal li sibdaw jattendu minn Settembru li ġej. L-ewwel nett għandna lil Ronan Gauci mbagħad Xabier Owlawi, Adam Talbet, Stephen Camilleri, Benjamin Allul, Mattias Anthony Mallija, Nicolas Spiteri Formosa, Aiden Buġeja, Niki Xkembri, Kejden Vella, Matthew Xikluna u Liam Paċ.
dawn huma tfal li ħajbdew jattendu ġewwa De La Salle College ġewwa il-Birgu, nawgurawlkom minn qalbhom, aħna nkomplu b'dan il-proċess ta' l-għażla tagħkom u issa ngħaddu għal mama ta' Zek Kallus wasalna fin-numru 130 post. Ringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom, ħalli qed tinkomplu tajjeb b'dan il-proċess. Issa nfakkar li l-iskejjel li tistgħu tażlu minnhom huma St. Albert the Great il-Belt Valletta, St. Elias Santa Venera u Stella Maris il-Gżira. Tajjeb, intom għandkom tistgħu tażlu waħda minn dawn l-iskejjel, tistgħu tagħmlu wkoll no choice ma tażlu l-ebda skola. Tagħmlu x'tagħmlu f'daw iż-żewġ okkażjonijiet jew tinkitbu fi skola jew tagħmlu ma tażlu skola, dejjem għandkom il-possibilità jekk tixtiequ li tinkitbu wkoll fuq il-waiting list fejn tindikawna li ma skejjel tippreferu. L-għodwa tajba, Sinjura Bonġu. Għal-Zek Stella Maris. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Stella Maris għal-Zek Kallus u issa ngħaddu għal dak li għad fil-post 131 Luca Cuomo. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb u nkomplu dejjem dan il-proċess. Kont ngħidilkom mela x'fiha l-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li tirrigward hija mimlija prattikament bil-informazzjoni dwar dan il-proċess ta' dħul li nibdew prattikament naħdmu fuq is-sena kollha. F'Novembru nibdew billi nippubblikaw regolamenti li minn sena l sena huma ħafna l-istess bħal tas-sena ta' qabel, però fl-istess ħin ikollna xi tibdiliet żgħar li aħna nagħmlu sabiex dejjem inżommuhom aġġornati ma' ċirkustanzi li nkunu għaddejjin minnhom. Anke l-regolamenti jiġu aġġornati skont il-bżonn u biċċa xogħol li tinvolvi wkoll diskussjonijiet ma' l-awtoritajiet tal-iskejjel. L-għodwa tajba, Sinjura Luca St. Elias. Grazzi, Signora, grazzi. St. Elias Luca Cuomo. Kontet ngħidilkom li l-proċess jibda minn kmieni minn Settembru ġamatu l-sajf nkunu bdejna mbagħad fis-Settembru Ottubru niddiskutu mal-awtoritajiet tal-iskejjel tal-Knisja biex kif ħanaġġornaw u nadattaw il-regolamenti għadħul u anke jinħadem il-programm ċe dati ta' meta ħajsiru l-att. L-għodwa tajba, Sinjura Edison Stella Maris. Grazzi, Sinjura, grazzi. Stella Maris Edison Zammit Douglas. Anka fil-regolamenti nikbu kol naġġornaw il-dati ta' meta ħajsiru il-polots, l-azliet, il-reġistrazzjonijiet, l-applikazzjonijiet, tajjeb ħafna dettalji u rridu jinbidlu kull sena il-dati ta' meta jsiru dawn l-attivitajiet. Interessanti wkoll li minn sena għal sena l-għodwa tajba, Sinjura għal Andrew Falzon. Stella Maris għal Andrew Falzon. U grazzi, Sinjura, napprezzaw, grazzi. U s-sanaddu għal dak li għad fil-post numru 134, Zeldin Fenek. Tinċemplu l-mamata Zeldin Fenek. Naraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri, dal-waqt ukoll imlejna paġna 17 minn 24 paġna. L-għodwa tajba, Sinjura għal Zeldin li ma' skola St. Elias għal Zeldin. Grazzi, Sinjura, napprezzaw. Grazzi. Għanna u koll issa tinċemplu l-mama ta' Mason Camilleri fil-post 135. Tajjeb, għanna raw xini l-għazza ta' dawn il-ġenituri u b'dika l-għazza nkunu mlejna u koll paġna 17. Dan nifisser ikun baqa bis 6 paġni xirridu nimlew u nikkonkludu dan il-proċess tagħna dolodu. Proċess li bdejna f'xi l-għodwa tajba, Sinjura għal Mason
Saint Elias, grazie signora, grazie, napprezzaw. Saint Elias għal Mason Camilleri, u ngħaddi din il-lista wkoll il-notar, u ngħaddu għal paġna 18 minn 24, niċċekkja daqsxejn l-aħħar paġna kemm il-applikazzjoni fija kważi mimlija. Jifri baqa għandna sa dawn il-paġni li għandna hawnhekk 6 paġni oħra sakemm naslu fit-tmiem ta' dan il-proċess. Li bdejna f'xi 9:30 u 6 minuti. Sewwa, però grazzi għal kooperazzjoni tagħkom u għal ħidma tan-nies tagħna fil-studio fil-kamra minn fejn iċemplulkom. Yes, good morning, Mrs. Mikali. Good morning. Your choice of school for Antonio? Stella Maris. Thank you. Thank you. Good day. Thank you. Stella Maris għal Antonio Mikali. U issa ngħaddu għal Ismael Mula Debono fil-numru post 137. Saint Elias għal Yes, Lodwa Tajba, Signora Mula. Bonġu għal Ismael. Saint Elias għal Ismael Mula Debono. Grazie, Signora. Napprezzaw, grazie. Ismael Mula Debono mela Saint Elias u issa ngħaddu għal Dian Galia Kristina fil-post 138. Ħanraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb inkomplu b'dan il-proċess bil-kollaborazzjoni tagħkom. Nfakkar li wara li nikkonkludu dan il-proċess aħna magħkom hawnhekk. Lodwa tajba, Sinjura Galia. Bonġu għal Dian. Saint Elias. Grazzi, Signora. Grazzi. Saint Elias għal Dian. U issa ngħaddu għal mama ta' Mardeo Zammit, ħanaraw sa tkun l-għażla tagħha. U nimxu minn hemmhekk. Tajjeb, kont qed ngħidilkom li wara li nlestu din it-trasmissjoni u l-għażliet tagħkom dolodu aħna nerġgħu lejn l-uffiċċji tagħna ġewwa Ħalbalzan fejn hemmhekk inkomplu bil-ħidma tagħna f'dan il-proċess fil-waqt li nibdew nippreparaw ukoll għal polos li jmissna l-ġimgħa d-dieħla x'aħna kull ġimgħa jkollna jew polza jew reġistrazzjoni, jkollna żewġ appuntamenti fil-ġimgħa u daw kull darba rridu nippreparaw għalihom tajjeb kif għaddejtu intom kellna l-polza ta' parteċipazzjoni, noħorġu l-listi, noħorġu l-ballots, mbagħad noħorġu l-lista bir-riżultat. Mbagħad nippreparaw għal polza li jkun imiss, il-polza ta' l-għażla, l-istess nerġgħu noħorġu l-lista ta' dawk li ħieħdu sehem fiha, nlestu l-ballots waħda u mbagħad issir il-polza joħroġ ir-riżultat dejjem ukoll ikollna il-filmati ta' dawn. All right, Lodwa tajba Sur Zammit. Hello, yes, Al Mardeo. No choice, grazzi sir, napprezzaw. Thank you. No choice għal Mardeo. U issa ngħaddu għal Logan David Grishti, tajjeb li wasalna fil-140 post. Kolli ngħid is-Sur Zammit ukoll it-tifel ġa kien għamel transfer ukoll minn skola għal skola u ngħaddu għal Logan David Grishti, Lodwa tajba Sinjura. Għal Logan li ma skola St. Albert. Grazzi, Signora. Grazzi. St. Albert għal Logan David Grishti. U issa ngħaddu għal mamata Liam Balzan fil-post numru 41 u ħannaraw sa tkun l-għażla tagħhom. Yes, Lodwa tajba, Signora Balzan. Għal Liam. Stella Maris għal Liam Balzan. Grazzi, Signora. Grazzi, napprezzaw. Stella Maris għal Liam Balzan u s-sanaddu għal Michael Portelli fil-numru 142 ħanraw xini l-għażla tal-dawn il-ġenituri. Ekku dal-waqt imlejna din il-paġna 18 ukoll. Lodwa tajba, Signora Portelli. Bonġu għal Michael.
Stella Maris il-Gżira, grazzi Signora, grazzi. Stella Maris il-Gżira għal Michael Portelli. U issa tinċemplu l-mamma ta' Zion u Bimidmalor fil-post numru 143. Tajjeb, u dal-waqt nkunu mlejna paġna 18. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Zion, xini l-għazla ta' Stella Maris Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Dik għal-għazla u koll, il-numru 143, paġna 18, naddi għal-notar u naddu għal-paġna 19, u nibdew b'dak li għad fl-ewwel net fuq net ta' din il-paġna għandna lil-Nathan Borg fil-post 144. Tajjeb, fil-post 140 għandna lil-Nathan Borg, tinċemplu lill-mamma tiegħu ħatajdilna x'inhija l-għażla. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Nate St. Elias. Grazzi, Sinjura. Grazzi, babaj. Grazzi ħafna, napprezzaw. U issa qegħdin inċemplu lil Luka Jan Merċieqa u naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, wasalna fin-numru 145, tajjeb, b'kollox dolodu għandna 188 postijiet u għażliet li intom tridu tagħmlu. Naraw se tkun issa dik tal-ġenituri tal-Luke Jan Merċieqa. Mixin tajjeb dan il-proċess il-ħin bħalissa huwa ħanajdilkom 11:09 eżatt. L-għodwa tajba, Sinjura Merċieqa. Bonġu għal Luka. Stella Maris. Grazzi, Sinjura. Grazzi u nawguralkom. Grazzi. Bye. Stella Maris għal Luka Jan Merċieqa u se ngħaddu għal Michele Andreozzi fin-numru 146. Għannaraw xini l-għażla tal-ġenituri tiegħu u hekk inkomplu b'dan il-proċess. Nfakkar li l-għażliet ta' skejjel li issa huma għal St. Albert the Great il-Belt Valletta, St. Elias ġewwa Santa Venera u Stella Maris il-Gżira. Intom tista' taraw dawn l-indikazzjonijiet anke kemm baqa' postijiet f'kull skola fuq l-iskreens tagħkom u hekk qed nżommukom dejjem aġġornati bil-postijiet li għandna. Yes, buongiorno, good morning. Quale scuola o which school? Stella Maris. Thank you. Grazie, thank you very much. Stella Maris al Michele Andreozzi. U sanaddu għal Jetro Luke Busuttil. Il-post 100. L-għodwa tajba sur Busuttil. St. Elias al Jetro. Thank you, sir. Grazie. St. Elias al Jetro. U issa ngħaddu għal Kurt Bodnici fil-post numru 148. Tajjeb, naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nimxu pass. Risqin lejn it-tmiem ta' dan il-proċess kif kont qed ngħidilkom l-ewwel u mbagħad nerġgħu lura lejn l-uffiċċji tagħna filwaqt nippreparaw għall-polza li jmiss ta' nhar it-tlieta. Yes, l-għodwa tajba sur Bonnici. No choice. All right, Signora, nifmek. Grazie tal-li segwejtna xorta. Tifel diġa jinsab miktub fi skola tal-Knisja u għalek ma musa jagħmel għażla u nkomplu b'dan il-proċess għandna Liljan Zammit Market fil-post numru 149. Tajjeb, naraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Wara għandna l-Falzon Matthew fil-post 150 u fil-post 151 għandna l-Dias Aġus. U b'dawk it-tlet għażliet imbagħad inkunu mlejna din il-paġna 19 ukoll. Bħalissa din inċemplu lill-mamma ta' Jan Zammit Market. Wara li nerġgħu lura lejn l-uffiċċji tagħna aħna nippreparaw ukoll il-lista tal-għażliet li intom għamiltu, nikdmu l-lista skont il-riżultat tal-polza bl-ismijiet tat-tfal
u l-għażla li intom għamiltu dolodu tajjeb. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu Għaljan. Saint Elias. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Tajjeb. Nipreparaw din il-lista, nfakkarkom li aħna propju bħalissa waqt li intom għedin tamlu l-għażliet tagħkom. Lodwa tajba, Sinjura Falzon. Hello. Yes. Stella Maris al Matthew. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Goodbye. Good day. Stella Maris al Matthew Falzon. Ekku, waqt li aħna intom qed tagħmlu dawn l-għażliet qed jiġu rrekordjati wkoll fuq id-database tagħna sabiex għada wkoll noħorġu rapport fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja skont l-ordni tal-polza tajjeb tar-riżultat tal-polza bl-ismijiet ta' tfal u l-għażliet li intom ta' għamiltu tajjeb hekk ikollna trasparenza kemm jista' jkun sħiħa u kompluta u kulħadd ikun aġġornat u jkun jista' jara kif mexa dan il-proċess. Anka il-filmat ta' din il-recording ta' dan il-proċess dolodu. L-għadwa tajba, Sinjura Aġus. Bonġu għal Dijas. Saint Elias għal Dijas. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazie, bye-bye. Saint Elias għal Dijas Aġus u hekk imlejna paġna 19 u s-sanaddu għal paġna 20 bil-numru 152 għandna l-Niki Mikallef. Tinċemplu propju bħalissa l-mama tijaw. Tajjeb, yes, lodwa tajba, Sinjura. Good morning għal Niki. No choice, grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw, grazzi. U s-senaddu għal Andrea Azzopardi fil-numru 153. Ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tijaw. Tajjeb, għadan fuq il-website tal-Knisja, tkunu fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt, tkunu tistaw taraw din il-lista, dan il-rapport bil-ismijiet u l-iskejjel li jintom għaziltu ta' tfal. Lodwa tajba, Sinjura, għal-Andrea, Saint Elias, grazzi, Sinjura, grazzi, Saint Elias, għal-Andrea Azzopardi. U tkunu tistaw taraw ukoll jekk għandkom il-paċenzja x'naħseb trid naqra paċenzja biex toqgħod issegwi daqsxejn dan il-proċess ripetittiv allura jsir daqsxejn pedanti. Tkunu tistaw terġaraw anke filmat ta' dana l-għażliet li intom qegħdin tagħmlu propju ta' dak li qed jiġri bħalissa. Dawn l-għodwa tajba, Sinjura, Alġan, Stella Mares, grazzi, Sinjura. Grazzi. Tinċemplu sal-il-mamma ta' James Carter Lanson, ħanna sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. U dinha l-informazzjoni kollha jekk tinteressakom. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal James. Saint Elias għal James. Grazzi, Sinjura, napprezzaw. Ciao. Saint Elias għal James Carter Lanson u s-sanaddu għal Luka Azzopardi fil-għażla ta' post 156, ħanaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Luka Azzopardi. Dawn din l-informazzjoni kollha tiġi arkivjata, però tibqa' disponibbli fuq il-website tal-Knisja. Xi ħadd ikun jinteressaħ li jagħmel daqsxejn ftit ta' studju fuq dak li ġara fil-passat, dejjem jista' jara l-arkivju jsibhom propju anke f'din l-istess paġna tal-iskejjel tal-Knisja l-ħafna filmati u rapporti li ntellaw l-għodwa tajba, Sinjura Azzopardi, għal Luka li mila zlatakom li masko Saint Elias. Grazzi, Sinjura. Grazzi. L-għodwa tajba. Luka Azzopardi, ekku għal Saint Elias u s-sanaddi għal Zachary Tanti fil-post 157 ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Zachary Tanti. Tajjeb u risqin naqra kull ma baqa nissa 30 applikazzjoni oħra x'namlu u nikkonkludu din is-sessjoni magħkom. Nirringrazzjakom ħafna
kooperazzjoni ta'kom imxejna b'ritmu tajjeb ħafna u dal-waqt nikkonkludu dan is-sessjoni wkoll. Fakkarkom li tisimgħu minn għandna b-email permezz ta' email fejn ikkonfermawkom l-għażliet li intom għamiltu, nitolbukom il-kunsens tagħkom għal kooperazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Signora Tanti. No choice. Grazzi, Signora. Grazzi, bye-bye. No choice għal Signora Tanti. U s-sanaddu għal Signora il-mamma ta' Luka Zammit li għad fil-post 158. Għanna rosa tkun l-għazla tagħhom u komplu b'dan il-proċess. Saint Albert għal-għodwa tajba, Signora Zammit, għal-Luka, Saint Albert għal-Luka Zammit, grazzi ħafna, għodwa tajba, u issa naddu għal-Rudi Zammit, ħannaraw fil-post numru 59, ħannaraw sa tkun l-għazla tal-ġenituri, u bdina l-għazla nkun imlejt paġna 20, tajjeb minn 24 paġna. Mixin tajjeb ħafna. Nippreparaw biex nikkonkludu anka din is-sessjoni magħkom. Yes, l-għodwa tajba Sur Zammit. Bonġu għal Rudi. Saint Alliance għal Rudi. Grazzi, Signor. Grazzi, napprezza. Saint Alliance għal Rudi. U sanaddu għal paġna 21 għanna l-Mattias Ketkuti. Għanna raw bil-post 160 u ekku. Kont ngħidilkom ukoll li qed tirċievu minn għandna din l-email ċertu informazzjoni fejn ikkonfermaw l-għażla tal-iskola tagħkom, nitolbukom il-kunsens tal-kollaborazzjoni mal-iskola, nitolbukom il-ħlas tar-reġistrazzjoni u għal dawk li jixtiequ l-possibilità mhux bil-fors li jinkitbu fuq il-waiting list u jindikaw sa mhux iktar minn 5 kejjel, minn 1 sa 5. Tajjeb, u mbagħad aħna nikkonfermaw dak u il-proċess jikkonkludu. Mbagħad ngħaddu l-informazzjoni tal-għażliet tagħkom lill-iskejjel, tajjeb. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Mattias. Saint Alliance għal Mattias. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Thank you. Ħaġa li ma tantx semmej dolodu hija l-fatt li aħna wkoll ninfurmaw l-awtoritajiet edukattivi li intom battu tfal tagħkom fi skola tal-Knisja. Dan nagħmluh sabiex huma ma jqogħdux jaħsbu fejn spiċċaw it-tfal jekk se jmorru anke fi skola tal-Gvern fil-każ iridu jaħsbulhom post. Tajjeb, mela l-għodwa tajba, Sinjura Briffa, Sal Blake, Saint Alliance għal Blake Briffa, grazzi Sinjura, grazzi, napprezzaw li tissegwu tajjeb u dana. Ninformaw ukoll l-awtorità edukattivi li intom inkitibtu fi skola tal-Knisja u ma jkunu informati li ma jridux jaħsbu post tat-tfal tagħkom. Informazzjoni li huma japprezzaw ħafna minn sena għal sena li aħna ngħaddulhom tajjeb ma tantx intuhom ħafna dettalji l-ismijiet u date of birth ta' tfal jew l-ID card number sabiex ikunu jistgħu jidentifikawhom u jkunu ċerti li tikomplu wkoll anke skola għax il-liġi Maltija wkoll tobbliga li ġenituri jibgħatu tfal tagħhom fi skola sabiex huma jkomplu l-edukazzjoni tagħhom. Aħna wasalna fin-numru 162 għal Jake Azzoppardi tajjeb, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Jake l-għażla tagħkom. Stella Maris Collis għal Jake Azzoppardi tajjeb. Grazzi, Sinjura. Ovvjament, meta jkollna xi kanċellazzjoni nċemplu lil min imissu u dak huwa l-proċess li aħna nimxu bih.
dejjem inċemplu lilkom. L-għodwa tajba, Signora Sejker. Saint Elias Aldean, thank you, bye-bye. Saint Elias Aldean. L-lun nirringrazzjaw kol il-teknoloġija ġili kena nies ġenituri li kienu imsifrin anka barra minn Malta u l-lun bil-mobile ta' puntom faċ li taqbat li dak li jkun veru kultant jkun naf xi situazzjoni li ma jkunx jista' jirrispondi kien naf ikun fl-airport jew fuq il-baħar kun ma jkunx hemm kuntatt imma l-għodwa tajba Signora Vella. Saint Elias Alluk, grazzi Signora. Imma ħna nibqaw inċemplu sakemm nikkuntattjawkom mhux inċemplu darba u ngħaddu għal dak li jmiss imma nibqgħu ninsistu u nipperseveraw sakemm aħna nikkuntattjawkom. U ta' spiss badna wkoll nies li kienu fuq il-vaganzi tagħhom fis-sajf barra minn Malta. Issa tinċemplu lill-mama ta' Ben Foley bin-numru 165 tajjeb ħanna se tkun l-għażla tagħhom. U issa risqin lejn l-aħħar ftit paġni dal-waqt nimlew il-paġna 21 u hekk ikun ifisser li nbaqa' li mbagħad 3 paġni oħra prattikament x'nimla u nikkonkludu dan il-proċess tagħna dolodu l-ħin bħalissa naħseb li saq lejn l-offsinar neqes kwart propju 11 u 3/4 u nittamaw mela li forsi sal l-offsinar u ftit nikkonkludu dan il-proċess. L-għodwa it-tajba Sinjura. Hi. Stella Maris Alben. Thank you, Signora. Thank you. Bye-bye. Thank you. Nirringrazzjaw Signora il-mamma ta' Ben Foley u sanaddu għal mamma ta' Luca Camilleri li għad fil-166 post. Wasalna anka hawnhekk. Tinċemplu propju bħalissa l-mamma ta' Luca Camilleri. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja wkoll il-Wi Media tas-servizz li huma qed jagħtuna hawnhekk fl-istudios tagħhom u tal-kollaborazzjoni sħiħa li nsibu, il-support u l-kollaborazzjoni li nsibu anke mill-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Il-bieraħ intom kellkom ix-xorti tiltaqgħu ma' dawk li qed jieħdu sehem f'dan il-proċess ta' dħul fl-atfal fl-ewwel sena atfal subien fl-ewwel sena sekondarja. Sintendi għanna l-kapijiet tal-iskejjel tal-bniet tas-sekondarja u għanna l-kapijiet tal-primarja u anka dawk tal-kindergarten. L-iskejjel tal-Knisja b'kollox għanna ma' xi 60 skola u ma' xi 60 kap u aħna l-koll naħdmu magħhom u ma jaħdmu magħna u tajjeb nintellaw dan il-proċess flimkien kollaborazzjoni sħiħa bejnietna. Qed inċemplu propju bħalissa lill-mama ta' Luca Camilleri. Jina nirringrazzjahom il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li kull darba nitolbuhom l-informazzjoni niddiskutu magħhom u nitolbuhom ukoll jipparteċipaw fil-laqgħat li jkollkom magħkom il-ġenituri u anke li meta niġu fil-mument li ngħaddulhom ukoll l-informazzjoni tal-għażliet tagħkom, kull skola aħna ngħaddula l-informazzjoni li intom tajtuna meta applikajtu sewwa ngħadduha lill-iskola li intom għażiltu għat-tifel tagħkom u ma dejjem jilqgħu din l-informazzjoni u jipproċessawha mbagħad jibdew ukoll il-proċess ta' l-integrazzjoni tal-inklużjoni ta' tfal tagħkom fl-iskola tagħhom. Tajjeb, jistidnukom għal xi laqgħat, jinformawkom dwar il-listi tal-kodba, dwar l-uniformi, dwar l-applikazzjoni għat-trasport u d-dettalji kollha li hemm bżonn nadħul għall-bidu tal-iskola tas-sena skolastika li ssir lejn il-qrib lejn l-aħħar ta' Settembru, lejn l-aħħar ġimgħa ta' Settembru. Bħalissa din nippruvaw naqbdu lill-mama ta' Luca Camilleri li tinsab fil-post 166. Tajjeb, risqin lejn tmiem kif konna qed ngħidu kont nirringrazzja lill kapijiet tal-iskejjel, nixtieq nirringrazzja wkoll il-staff tal-kurja għandna diversi membri milli aħna wkoll naħdmu mal-uffiċċji li hemm fil-kurja tal-Arċisqof, speċjalment mal-uffiċċju tal-IT u anke dak tal-Media
tal-IT li u anka s-support tagħna li nsibu mis-segretarjat tagħna. Yes, l-odwa tajba, Signora Camilleri. Bonġu għal-Luka. Stella Mares għal-Luka. Grazzi, Signora. Grazie, good day, good day, good day. Bye bye. Mela dik kienet l-għażla tas-Sinjura Camilleri għal-Luka li għażlet Stella Mares u mill-istudio qed jgħiduli li Stella Mares ukoll imtliet u naraw il-lista ta' tfal li minn Settembru li ġej ħajibdew jattendu ġewwa Stella Mares. Għandna lil Christian Buġejja, lil Mason Bilokka, lil Logan Parnis, lil Zek Kallus, lil Edison Zammit Douglas, lil Andrew Falzon, lil Antonio Mikali, lil Liam Balzan, lil Michael Portelli, lil Zion Abidomolor, Jan Merci Aluka, Michele Andreozzi, Matthew Falzon, Gian Gerard De Battista, Jake Azzoppardi, Ben Foley u Luca Camilleri. Dawn huma t-tfal li se jibdew jattendu l-kulleġġ ta' Stella Mares ġewwa l-Gżira minn Settembru li ġej u din l-iskola issa imtliet ukoll inkomplu bil-proċess u issa l-għażliet tal-iskejjel li għandna li qed baqalhom postijiet vakanti huma San Albert il-Kbir ġewwa l-Belt Valletta u St. Elias ġewwa Santa Venera. Dawn huma żewġ skejjel li intom tistgħu taħżlu minnhom u tinkitbu fihom. Tajjeb, kontit nirringrazzja mela l-kollaboraturi tagħna li nsibu, yes, l-odwa tajba, Signora Polidano. Tlifna naħseb il-linja ta' Signora Polidano. Neħdu paċenzja nerġaw nċemplula, l-mama ta' Zajn li għam Polidano u nerġaw nikkuntattjaw għalli naraw xini l-għazla taħħa. Yes, l-għadwa tajba, Signora Polidano. Bonġu, Signor. Yes, grazzi. Tajdi l-għazla għat-tifel għal-Zajn? St. Elias, grazzi Signora, grazzi, napprezzaw, grazzi, good day. St. Elias għal-Zajn li għam Polidano, għakim lejna paġna 21, naddu għal paġna 22 u naddu għal dak li għad fil-numru 168. Yes, l-odwa tajba, Signora Tabone. No choice, grazzi Signora, grazzi, no choice għal-Kejden Tabone. U issa naddu għal Liam Camilleri fil-numru 169. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Issa wasalna propju lejn l-aħħar paġni ta' dan il-proċess li proċess twil 180 applikazzjoni li kellna, 24 paġna u grazzi però għal kollaborazzjoni ta' kulħadd risqin ukoll lejn it-tmiem ta' dan il-proċess. Dejna f'xi 9:09 u 6 minuti u issa risqin lejn l-offsinar. Nfakkar li filmat reġistrazzjoni ta' dan għal-proċess kunu tistaw tarawha fuq il-website tal-iskejjel tal-Knisja minn għada fil-ħodu. Anka l-għażliet li jintom għamiltu l-għodwa tajba sur Camilleri għalli St. Elias għallijam. Grazzi, Signor. Grazzi, St. Elias għallijam Camilleri. U issa naddu għal Karl Mifsud fil-post 170, għanraw sa tkun l-għazza tal-ġenituri tijaw. Tajjeb, u naddu għal batwaraj nkomplu dejjem wieħed wara liħor. Mela wasalna fil-numru 170, dan ifisser li sabaqa 19 l-applikazzjoni oħra x'namlu u nikkonkludu dan il-proċess. Kontet nirringrazzja uffiċjali li għanna wkoll fil-kurja tal-Arċisqof li għatuna s-sapport tagħhom kemm minnaħa tal-medja, l-uffiċċju tal-medja u anke minnaħa dawk tal-finanzi li jipproċessaw il-flus li intom tħallsu kemm tal-applikazzjoni, tal-ħlas tal-applikazzjoni u anke ħlas tal-reġistrazzjoni. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Karl Mifsud. St. Elias għal Karl Mifsud. Grazzi, Signora. Grazzi.
Grazzi għal Karl, l-għazla għal Karl Mifsuti għadik ta' St. Elias u s-sanaddu għal mama ta' Mattias Bonavia fil-numru 171. Lodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Mattias, St. Elias, grazzi Sinjura, grazzi napprezzaw, bye bye, lillek u kol Sinjura. U s-sanaddu għal Schilder Kassar, ħanna raw sa tkun l-għazla tal-ġenituri tijaw. U tajjeb unkomplu b'dan il-proċess. Konnet nirringrazzja l-uffiċjali għanna fil-kurja tal-Arċisqof. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Schilder. St. Albert għal Schilder. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw. U s-sanaddu għas-Sinjura il-mamma ta' Neil Karabot fil-numru 173. Tajjeb, nikkuntattjawa propju bħalissa, ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri. U l-uffiċċju tal-medja u koll li ħsieb media u teknoloġija, insomma mħaltin flimkien li jipprovdinna s-software, il-programm li biħa ħna namlu l-applikazzjonijiet ta' dħul tajjeb li intom tużaw fuq il-website tal-Knisja. L-odwa tajba, Sinjura, għal Neil St. Elias. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw u nawguralkom. Sewa Neil Karabot ta' St. Elias u s-sanaddu għal Kurt Joseph Bsajla, ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Kurt u dana. L-odwa tajba, Sinjura Bsajla, St. Elias. Grazie, Sinjura, grazie St. Elias għal Kurt Joseph Bsajla u s-sanaddu għal Sheldon Camilleri. Nkomplu b'dan il-proċess, wasalna fil-numru 175. Yes, l-odwa tajba, Sinjura Camilleri. Hello? Yes, għal Sheldon, Sinjura? St. Elias. Grazzi, Sinjura, nawgurawlek li l-ekku l-tifel. Grazzi għal Sheldon, ekkim lejna paġna 22, naddu għal paġna 23, u fuq netta din il-paġna għandi l-Jacob John Caruana Duca. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri ta' dan it-tifel li jinsab fil-numru 176. Tajjeb, naraw tinċemplu propju l-ġenituri ta' Jacob John biex jinformawna wkoll bl-għażla tagħhom. Kont ngħidilkom l-odwa tajba sur Karwana għal Jacob St. Elias. Grazzi, sir. Grazzi, Sinjur. St. Elias għal Jacob John u s-sanaddu għal Sebastian Tortel fil-numru 177. L-odwa tajba, Sinjura. Grazzi. No choice. Grazzi, Sinjura, napprezzaw. Thank you. Bye-bye. No choice għal Sebastian Tortel u s-sanaddu għal dak li għad fil-post 178 għanna l-Ian Portelli. Għanna rosa xinija l-għazla tal-ġenituri tija. Yes, l-odwa tajba, Signora Portelli. Bon, St. Elias. Grazzi, Signora, grazzi, napprezzaw. St. Elias għal Ian Portelli u s-sanaddu għal Jack Borch. Jack Borch għanna rosa tkun l-għazla tal-ġenituri tijaw fil-numru 179. Fisser li jissa wasalna propju fl-axħar 10 postijiet għal din is-sessjoni tagħna ta' dolodu. Nirringrazzja l-odwa tajba sur Borch. St. Elias Santa Venera, grazzi sur Borch, grazzi, napprezzaw. Thank you, se wasalna fil-post 180, nirringrazzjawkom li komplojtu s-segwu dan il-proċess daqsxejn twil. Għadin naftit tassijat, tinċemplu l-mama ta' Matthew Cohen
wasalna fin-numru 180 tajjeb. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Matthew. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw no choice għal Matthew Cohen. U issa ngħaddu għal Tyler Tulli. Naraw x'ta tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu dan qiegħed fin-numru 181. Tajjeb, naraw l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. All right, no choice, no choice. Grazie, Signora, grazie, bye-bye. U senaddu għal Teo Mikallef bil-numru 182. Tajjeb, għanna rasta tkun lazda ta' dan it-tifel mill-ġenituri tijaw u dan ifisser li s-saba għanna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 għazli toħra u nikkonkludu propju dan il-proċess. Kontet nirringrazzja l-diversi nies li jgħinuna f'dan il-proċess għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Yes, l-għodwa tajbja, Signora Mikallef. Bonġu għal Teo. Saint Elias għal Teo. Grazie, Signora. Grazie. Ekku dan il-proċess għadħul fl-iskejjel tal-Knisja li huwa proċess pratikament nazzjonali. Ninformakom. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal Sheldon. Saint Elias, yes, Saint Elias għal Sheldon. Grazie ħafna. Ekku għal-mlejna paġna oħra. Tajjeb li tkunu tafu wkoll li dan il-proċess ngħidilkom li huwa nazzjonali ma naħsibx li qed niftaħar fil-vojt jinkludi mal-4,000 applikazzjoni kull sena. U għandna uffiċċju ta' tim ta' nies iddedikati fl-uffiċċju għadħul tal-Knisja, nirringrazzjahom ta' dedikazzjoni kbira. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Fenek. Yes, Aljan li ma' skola. Saint Elias Aljan Fenek, tajjeb. Grazzi. Aljan Fenek, Saint Elias. Yes, Sur Sajdon, l-għodwa tajba. Saint Elias, grazzi ħafna, sir. Grazzi. Thank you, bye-bye. Saint Elias għal Lauren Sajdon u sanaddu għal Kejden Xkembri li huwa fin-numru 186. Għanna raw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu baqgħna 3 tfal għal dolodu sabiex nikkonkludu propju dan il-proċess. Kontet nuri l-apprezzament tiegħi għal nies li jaħdmu fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja b'dedikazzjoni kbira. Naħseb l-għodwa tajba, Sinjura Xkembri. Yes, l-għażla tagħkom għal Kejden, Saint Elias. Kif intom naħseb intom konxi għalkemm għandna dawn l-applikazzjonijiet kollha, kollox irid jitqassam f'postu, ma nistgħu neħdu żball f'ħadd, aħna nifhmu li kemm kieku ninkwetawkom jekk nagħmlu l-iżbalji u min jaf x'paniku noħolqu kemm ansjetà u inkwiet. Għalhekk wieħed mill-karatteristiċi l-kbar ta' dan l-uffiċċju huwa li kollox isir b'attenzjoni u b'preċiżjoni kbira. Ma nistgħux naffordjaw li nisbaljaw laqqas applikazzjoni waħda. Jiena nirringrazzjahom għall-attenzjoni kbira li huma jagħmlu kemm fil-ħidma tagħhom fuq il-computers, fuq il-listi u anke fit-telefonati u fl-emails li huma jwieġbu meta intom tikkuntattjawna. Tajjeb, issa wasalna għal dawn l-aħħar żewġ applikazzjonijiet li għandna lil Tiago Daskari u lil Jamie Vella. Tajjeb. Tiago Daskari u Jamie Vella. Kif nikkonkludu dan il-proċess aħna dolodu nerġgħu lura l-uffiċċji tagħna u nibdew naħdmu mill-ewwel sabiex mhux biss nippreparaw għal polza li jmiss nhar it-tlieta, imma anke sabiex f'dawn il-ġranet, l-lum it-tlieta nhar il-ġimgħa, kont qed ngħid it-tlieta, l-lum it-tlieta nhar il-ġimgħa jmissna polza oħra mhux it-tlieta li jmiss, imma l-ġimgħa x'nagħmlu għandna żewġ sessjonijiet kull ġimgħa, darba nhar ta' tlieta u darba nhar ta' ġimgħa u kultant anke ndaħlu xi sessjoni oħra nhar ta' erba'. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura.
Al Tiago. No choice, grazie signora, grazie signora. Grazie, no choice għal Tiago u naddu għall-axħar tifel Jamie Vella. L-odwa tajba signora għal Jamie u għanejtejt. All right. Essela bulottu. Yes, l-iskola, signora. Saint Elias, grazie signora. Nawguraw leke. Grazie. Nirringrazzjaw s-signora Vella. B'dika telefonata u b'dika l-għazla ħna nikkonkludu propju dan il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Fakkarkom li għada ntella fuq il-website il-riżultat tal-għażliet tagħkom sewwa bl-ismijiet ta' tfal u anka tkunu tistgħu taraw il-filmat ta' dina ta' dan il-proċess li għaddejna minnu flimkien dolodu aħna u intom ta' nirringrazzjawkom ħafna tal-kollaborazzjoni tagħkom, nawguralkom edukazzjoni sħiħa u sabiħa għal-tfal tagħkom. Għatu ftit ċans lill-iskejjel tal-Knisja sabiex jikkuntattjawkom. Għadna fil-bidu għadna f'April tajjeb, Settembru għadu ftit il-bozz sakemm tibda s-sena skolastika, anka li nattuna ċans li nibatu l-listi lill-iskejjel lil kull skola sewwa bl-informazzjoni ta' kull tifel ikonna bżonn ftit tal-ħin u anka ikonna bżonn nikkomunikaw ukoll nerġgħu nikkomunikaw magħkom permezz ta' email kif għattilkom biex nikkonfermaw l-għażliet tagħkom. Nirringrazzja wkoll in-nies ta' Wi Studio u warajna llum ukoll nixtieq nlaqgħakom man-nies li kienu qegħdin iċemplulkom u li għamlu tant xogħol fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. L-ewwel għandna ħanibda minn warajja lil Fader Mark Ellul li kif għattilkom nawgurawlu l-festa tajba llum u li ġie mis-seminarju u għall-kap tas-seminarju u tal-kollaborazzjoni sħiħa tiegħu magħna. Għandna lis-Sinjura Annalise Kassar Vella, li taħdem fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, għandna lil Damien Abela li jaħdem ukoll magħna fl-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja u Sinjura Cynthia Kassar li tmexxi l-uffiċċju għadħul tal-Knisja. Nringrazzja tal-paċenzja kollha li tieħu tibqa' sigħat twal anke wara l-ħin tal-uffiċċju biex tara li kollox jimur sewwa. Grazzi lilkom tal-li għattu tamlu daw il-telefonati kollha dolodu iktar minn 200 telefonata, mbaħseb bejnietkom għamiltu mal-400 telefonata dolodu bejnietkom kollha. Ma ġembi għandna l-notar Robert Aquilina li wkoll jirreġistraw, jimmarka, jiffirma u jittimbra kull għażla u kull polza li aħna ntella nirringrazzjah li kull darba jiġi magħna u l-paċenzja kbira li għandu. Fuq il-mejda l-oħra għandna l-Sur Gejtu Farrugia li qiegħed magħna wkoll jikteb l-ismijiet ta' tfal fil-lista ta' kull skola tajjeb u fuq il-kompjuter għandna l-Sinjura Amelia Kalleja li qiegħda ddaħħal diġà minn issa fuq id-databases tagħna l-għażliet tagħkom biex hekk meta mmorru fl-uffiċċju nsibu kollox lest. Nirringrazzja lilkom tal-kooperazzjoni tagħkom, in-nies ta' Media, n-nies fis-segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, il-Kurja tal-Arċisqof u anka l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Nawguralkom edukazzjoni mill-aħjar għal uliedkom u l-ġurnata it-tajba.